Mela, nirringrazzjakom tal-li qegħdin magħna llejla. Nixtiequ nibdew kemm jista' jkun fil-ħin, ġa maħniex fil-ħin imma. Eccellenza, Reverendissima, Monsignor Vigarju, Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Membri Parlamentari, mistednin distinti, Sinjuri. Dan l-aħħar kien hawn fostna qatt ta' kapijiet tal-Istat. Personalment laqtitni ħafna frażi li qal il-President Franċiż François Hollande nhar is-Sibt li għadda. Man is his own worst enemy. Hija frażi qawwija ħafna imma wkoll affermazzjoni serja u inkwetanti. Din mhijiex frażi oriġinali ta' Hollande. Irridu niftakru li ttieħdet mill-kitba tal-oratur Ruman Cicerun, il-kbir Cicerun, li jgħix fl-ewwel seklu qabel Kristu. Jekk din l-affermazzjoni għadha tapplika llum, allura l-bniedem għandu tassew għalfejn jistri. Għax ifisser li minkejja l-avanzi enormi li għamel, grazzi għad-don tal-intelligenza li mżejjen bih, għadu ma elibx dan il-kankru li qed jassru u jtebbalu d-dinjità li rrid iżejnu bih il-ħallieq. Iċ-ċirkostanzi nistgħu nobsru x'kien is-sentiment li qal il-President Franċiż li jgħid dan il-kliem. Imma nkunu qegħdin nagħmlu żball jekk kif spiss ġara sa issa noħolqu garżelli li fihom impoġġu issues li nippruvaw nittrattaw fuq il-merti tagħhom biss. Il-President Franċiż naturalment irrefera għall-vjolenza u għall-ambjent. Imma mhux ta' bxejn li l-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si kellha reazzjoni daqstant qawwija. Kien hemm stennija kbira minn ħafna ħalli naraw x'kellu xi jgħid il-Papa dwar l-ambjent. Iżda dan jifforma biss waħda mill-kolonni li fuqhom tinbena l-ekoloġija integrali li jirreferi għaliha l-Papa. Hemm ukoll infatti l-aspett soċjali, ekonomiku, kulturali u fuq kollox il-ġid komuni. L-ekoloġija integrali mhux biss hija l-lejtmotiv tal-enċiklika, imma hija wkoll perspettiva ġdida li jeħtieġ il-kol kemm aħna nadottaw jekk irridu naslu x'imkien. Għaldaqstant, inkunu nonqsu jekk ngħidu li l-enċiklika għandha tinteressa biss lil min iħobb l-ambjent, għalli kieku l-ħarsin tal-ambjent huwa responsabbiltà biss ta' min iħobbu. Il-messaġġ qawwi tal-Papa huwa li l-kol kemm aħna rridu nikkonvertu għal stil ta' ħajja ġdid, għal attitudni ġdida li ġġib id-dmir qabel id-dritt. Bl-azzjonijiet tagħna aħna minn aħna ġejjin milli ma kamp ġejjin nistgħu jew nibnu jew inħottu. L-għan tal-Kummissjoni Ambjent fl-organizzazzjoni ta' din il-konferenza tal-lejla hawn Malta u ta' għada filgħodu ġewwa Għawdex huwa li kulħadd b'sens kbir ta' responsabilità imma brieda qawwija jagħmel eżami serju tal-kuxjenza ħalli jifli sew x'għamel sa issa, x'qed jagħmel u x'se jagħmel il quddiem biex din id-dar komuni mhux biss tibqa' soda imma tissaħħaħ. Fir-realtà ta' żewġ gżejjer tagħna, il-kura tad-dar komuni tajjat kemm il-mexxejja ċivili kif ukoll il dawk reliġjużi tagħna. Tajjat kemm lil min għandu rwol amministrattiv, eżekuttiv jew ta' servizz. Tajjat lil kull wieħed waħda minnha. Għalhekk ħassejna li waqt li fl-ewwel sessjoni nindirizzaw qatt ta' proposti indirizzati għall-Istat, fit-tieni jum għada nofru qatt ta' proposti oħra lill-Knisja. Quddiem dawn il-proposti rridu nirriflettu imma fuq kollox nieħdu azzjoni. Hija sejħa tal-Kummissjoni biex kulħadd fir-rwol tiegħu f'dawn iż-żewġ istituzzjonijiet kbar li jsawru l-pajjiżna minn issa stess iġib differenza bli jgħid imma fuq kollox bid-deċiżjonijiet li jieħu u bli jagħmel. Hekk nuru ta' bilħaq li nozzu tassew din id-dar komuni tagħna imqar fir-realtà ta' pajjiżna. Għalhekk Laudato Si mid-dokument għall-azzjoni. Waqt li nirringrazzjakom tal-li oġobkom tilqgħu din l-istedina li tkunu magħna llejla ħalli flimkien nagħmlu dan l-eżerċizzju, nistieden l-ewwel nett il-Monsignor Arċisqof biex jagħmel l-indirizz tiegħu. Nixtieq nafża li kemm Monsignor Arċisqof kif ukoll l-Onorevoli Prim Ministru ħajkollhom jitilqu nofs il-laqgħa għall-ħabta 7 minħabba impenji oħra. Grazzi ħafna.
Onorevole Ministro, onorevole Capo dell'Opposizione, Monsignor Vigarju, Bib, l-għonet nishtiq insellem il-membri kollha tal-Kummissjoni Ambjent li ringrazzjom ta' din l-inizjattiva. Nishtiq noffri ftit sibijiet anke biex ikunu ta' spunt ta' riflessjoni tal-lum u anke ta' għada. L-ewwel xi ħaġa li laqtitni fil-enċiklika Laudato Si hija l-fatt li l-Papa jitkellem dwar l-ambjent imma jippreferi il-kategorija ħolqien. Il-kategorija ħolqien hija diġà kategorija relazzjonali fis-sens li hemm ħolqien għax hemm ħallieq. U fl-istess ħin hemm ukoll allura proġett ta' mħabba għax il-ħolqien huwa espressjoni tal-imħabba tal-Mulej Alla ħajju veru u hemm ukoll responsabilità ta' familja li hija parti minn din il-ħolqien għal dak kollu li aħna insejħu l-ambjent. U għalhekk l-għażla wkoll tas-sottotitolu tal-enċiklika dwar l-għoża tad-dar komuni. Din hija kategorija wkoll li nħoss hija profetika u importanti. Li aħna nħossuna responsabbli ta' xulxin u responsabbli wkoll bħala familja tal-umanità. L-Onorevoli Prim Ministru kien Pariġi fil-bidu ta' din il-ġimgħa fejn beda dan il-proċess fuq il-kwistjoni tal-climate change u nafu li fi żewġ momenti internazzjonali qawwijin li kellna dan l-aħħar il-kwistjoni tal-ambjent u tal-klima kienu wkoll importanti fuq l-aġenda ta' dialogu internazzjonali. Aħna meta nħarsu lejn politika, irridu nħarsu lejn politika bil-kliem tal-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium bħala espressjoni ta' mħabba kbira. Min jidħol għall-politika, aħna nitolbu nawguraw qed jagħti ħajtu għas-soċjetà u għall-ġid komuni. U għalhekk meta niddialogaw mal-politika bħala komunità li temmen u li għandha l-qalba wkoll il-wirt kulturali u nazzjonali u ambjentali, qegħdin nitkellmu b'rispett kbir. U anke kważi kważi sens kbir kważi ta' venerazzjoni lejn dawk l-istrutturi tal-istat li aħna nemnu għandhom jiżviluppaw dejjem iżjed biex jiġi promoss il-ġid komuni. Ħalli nitkellem ftit kif inħossa jien fuq il-kuntest Malti u mbagħad is-sem tagħna fuq il-kuntest internazzjonali. Inħoss li l-ambjent Malti jeżiġi attenzjoni partikolari. L-ewwel nett tal-fatt li aħna ċkejknin fir-riżorsi li għandna. U għalhekk irridu noqogħdu għandna attenzjoni kbira, dover għal attenzjoni kbira, għaliex ir-riżorsi ambjentali li għandna huma limitati ħafna. Kull biċċa art hija prezzjuża. Kull siġra għandha isimha u kunjoma. Infatti jiena niftakar meta kont immur il-parroċċja ta' San Girgor, kienu għedun l-infejta din għedinhom ngħaddi minn lejn 3 siġrijiet, imma propjament hija siġra waħda. Xi darba forsi kien hemm 3 siġrijiet, illum hemm siġra waħda hija landmark ta' Sliema. Is-siġar lina huma landmarks huma tant biex ngħidu hekk ġid prezzjożissimi. U anke l-bdiewa tagħna huma relatati tant mal-art għaliex għandhom ġelożija qaddisa għal ħabel ta' art
li jikkoltivaw. Jiena nħoss li iċ-ċokon ta' pajjiżna allura jitlob mill-politika u anke mill-Knisja sens ta' responsabilità qawwi. Nixtieq li fil-dialogu tagħna indaħlu wkoll il-kwistjoni ta' żbuħija. Aħna uritna patrimonju kbir ta' żbuħija arkitettonika u kulturali. U hemm bżonn li aħna ngħadduh ukoll lill-ġenerazzjoni futur. L-impenn tagħna irid ikun verament transġenerazzjonali. Ma mhux biss li aħna naħsbu għal ġenerazzjoni futuri, imma wkoll li nagħmlu ġustizzja għaż-żbuħija li ħallewna il-ġenerazzjonijiet li ġew qabelna. Allura anke kif inti tpoġġi pannell fotovoltaiku, inħoss li għandha tkun anke kwistjoni mhux biss li din it-teknoloġija li tħares l-ambjent taħdem tajjeb, imma wkoll li ma tkerraħx l-ambjent stess. U inħoss li hemm ukoll biex ngħidu hekk valur morali fir-rispett ta' żbuħija li għandna. Mhux biss għaliex hija il-value added li għandha Malta anke fil-qasam turistiku, imma għaliex inħoss li żbuħija ambjentali u arkitettonika tgħin il-valur tal-ħajja. Inti tgħin biex ikollok ħajja tassew tajba u sabiħa. Fid-dialogu tagħna hemm bżonn ukoll inħoss inkunu onesti dwar it-tentazzjonijiet li għandna bħala soċjetà u li telfuna fil-promozzjoni tal-ħarsin tal-ħolqien u tal-ambjent. U allura din l-umiltà tagħtina wkoll il-kuraġġ nieħdu d-deċiżjonijiet importanti. Waħda minnhom hija pereżempju li fis-soċjetà tagħna hemm bżonn li l-prinċipju tal-legalità jew dak li jsejħulu bl-Ingliż the rule of law ikun prinċipju li għod tal-kulħadd. Sofrejna ħafna minn ġenerazzjoni wara l-oħra ta' politiċi li quddiem fenomeni ċari ta' illegalità ħassewhom bla mhux biss bla kuraġġ, imma anke bla qawwa politika. U għalhekk jiena nitlob li jkollna ġenerazzjoni ta' politiċi li ma jibżgħux jieħdu deċiżjonijiet ibsin anke f'isem il-prinċipju tal-legalità. Ma nistgħux nibqgħu nivvalorizzaw mod leġġer min jikser il-liġi, jiżviluppa fejn m'għandux jiżviluppa u jagħti l-messaġġ li wara kollox mhux se jiġri xejn. Importanti li jkollok il-kuntatti ġusti fil-mument ġust. Hemm il-prinċipju wkoll li aħna u naħdmu biex il-ħolqien u l-ambjent ikunu mħarsin qed inħarsu tassew il-prinċipju ta' ħajja li hija vale la pena tgħixha, a life worth living. U għalhekk qed nippruvaw flimkien. U jiena napprezza wkoll l-isforzi li jsiru mill-politika biex il-livell tal-ħajja jola, imma fl-istess ħin nirreżistu tendenza fejn dak li l-Ingliżi jew bl-Ingliż jissejjaħ a spirit of entitlement ifisser li jiena nixtieq xi ħaġa irrida mal-ewwel malajr u ma nħares biss lejn l-impatt li se jkolli fuq ħaddieħor jew fuq l-ambjent. Daka nitalmu nrażnuh. Anki għaliex m'hemm xejn li jista' jħares l-ambjent iżjed minn politika u minn atteġġjament li qabel jieħu d-deċiżjonijiet jgħid jiena ma nistax naħseb biss short term imma rrid naħseb ukoll fuq l-impatt tad-deċiżjoni tiegħi.
Jina nirringrazzja lil kull min qed jattendi f'dan id-dialogu u dan id-dibattitu. Waqt li nirringrazzja l-Providenza għal kelma ċara tal-Papa Franġisku, ħerqan ukoll nisma' l-proposti li se jkollna għada dwar ir-rwol tal-Knisja u nimpenja ruħi minn issa li mhux biss naqrom u nismagħhom b'umiltà, imma nagħmel li nista' biex dak li l-Kummissjoni Ambjent li hija magħrufa kemm huwa leħen skomdu anke għall-Knisja, jiena mhux biss nisemgħu dan il-leħen imma wkoll inwettaq dak li hemm bżonn jitwettaq. Grazzi Eccellenza. Sa nistidinkom issa taraw dan il-klip qasir ħafna, mhux sa niddiskrivih live wisely, think deeply. Pope Francis has written a letter addressed to every person on this planet, urging us all to protect the earth, our common home. In the letter, he says, "The earth is God's gift to us, full of beauty and wonder, where the fruits of the earth belong to everyone. But what we see today is that our common home has never been so hurt and mistreated as it has been in the last 200 years. We have developed at a greater speed than we could ever have imagined. We have treated the earth like it has an unlimited supply of resources, taking more than our fair share from most people on the planet, as well as future generations to come. We have stripped the earth of its natural forests, contaminated the earth's waters, its land, and its air. Plants and species are becoming extinct at an alarming rate. The earth, our home, is beginning to look more and more like an immense pile of filth. Our increasing use of polluting fossil fuels, especially coal, oil, and gas, is helping to drive climate change, which is one of the biggest challenges we face today. Climate change affects us all, but it is the poorest communities who suffer the most. We are now at crisis point, where the future of our common home is under threat. And despite this crisis, there seems to be no slowdown in the lifestyles of the rich nations. Enormous gaps between the rich and the poor continue to rise. Between those who are trapped in poverty with few or no resources, and those who are consuming and wasting at an ever-increasing rate, leaving a trail of waste and destruction. Our digital world is also polluting us with noise and distractions, stopping us from learning how to live wisely, to think deeply, and to love generously. Real relationships are replaced with virtual friendships, which we can choose to accept or reject, making us dissatisfied with true, deep relationships, or can give rise to a new sense of isolation. Yet, despite all of this, all is not lost. Young people demand change. Young people want to build a better future, which takes seriously the environmental crisis and the sufferings of the poor. So we can change. We can make a new start. To protect our common home, we need a common plan. The whole human family needs to work together so that we may sow beauty, not pollution and destruction. Our use of polluting fossil fuels also needs to be replaced without delay. And we need to stop treating the world's resources as an object for profit, with no thought on how our actions might affect the environment or future generations. So let's put love for the world and love for our neighbour into action by living together in harmony, listening to one another, caring for nature, and getting involved with society and politics. Let's undergo an eco-conversion in which we listen to the cry of the earth and the cry of the poor. This means taking seriously things like avoiding the use of plastic and paper, reducing water waste, separating rubbish, and using public transport as a part of our calling to protect creation. But more urgently, we need to slow down on how much we consume and throw away.
We can find great joy and freedom in living simply rather than always on the lookout for what we do not have. We are capable of these changes and making a new start. So let us make that start today. Signed, Pope Francis. Laudato Si, a letter from Pope Francis on care for our common home. Issa, fidejkom għandkom il-proposti li aħna għamilna għal-pajis, ġifiri dawk li nittrattaw il-lejla, u dawk anke indirizzati għal-Knisja. Allura, Prof. Spaċ issa sa jagħtina daqsxejn ta' sintesi tal-proposti kollha li għandna għal-lejla. Ringrazzjakom tal-li ġejtu. Nibdew sammerizzare dak l-affarijiet kollha li għandna kif u ma nistax indum għaliex Mario Żguriga għal xi ħaġa. Waħda mill-istednijiet li interessanti naraw f'din il-ċiklika hija appuntu l-idea ta' responsabilità. Il-responsabilità hija xi ħaġa li hija shared minn kulħadd. Ovvjament skont il-rwol tagħna fis-soċjetà u fil-funzjonar. U l-mistoqsija prinċipali hija fejn fl-ima stil ta' ħajja qegħdin ngħixu aħna. L-attakk huwa direttament lejn il-mudell ta' żvilupp ta' kien seħ żvilupp li fil-waqt li wieħed ħafna ġid u ħafna prosperità fil-fatt serva biex kabbar il-firda kif għadna kif rajna bejn dawk li għandhom u dawk li m'għandhomx. Qed nagħmlu wkoll stedina jew aħjar il-Papa jagħmel stedina sabiex isir l-aħjar użu mill-imħuħ tal-pajjiż. U li ġew nafmoħna huma studenti jew persuni li jiggradwaw li bnew il-futur tagħhom biex appuntu kun jistgħu jkunu ta' għajnuna u bażikament il-professjonisti li ħafna drabi wieħed mill-kittieba wieħed mill-kittieba biex nagħtek il-guru tal-edukazzjoni fl-edukazzjoni ambjentali issemmi li kull darba li attendi ċerimonja ta' gradwazzjoni iħoss li qed jara żieda ta' aktar nies li seħolqu l-problemi iktar milli sa jsolvuhom. Fil-fatt ir-riċerkaturi li ħafna drabi l-iktar nuqqas ta' impenn jinsab f'nies li huma professjonisti. Ħaġa oħra wkoll qed isir ukoll appell għall-intrapriżi, ċertament biex bl-idejat tagħhom huma jagħmlu żvilupp ovvjament li jirrendilhom. Però sabiex iħadmu naqra ħjar is-CSR il-Corporate Social Responsibility tagħhom iktar milli sempliċement bħala riklam imma iktar bħala responsabbiltà. Xi ħaġa tirrifletti anke l-pożizzjoni tal-iskrittura fejn biex ngħidlek min għandu dritt għandu dmir ukoll li ħsieb il min m'għandux. Qegħdin nitkellmu wkoll bħala fuq livell ta' stedina lil professjonisti u anke l-awtoritajiet tal-ippjanar sabiex joħorġu idea ġodda dwar disin ta' prodotti li jistgħu jintużaw l-enerġija solari kif fil-fatt semma l-eċċellenza tiegħu. U appuntu il-gvern mbagħad jiddedika fondi għal prodotti li jkollhom dan id-disin innovattiv. Nitkellmu wkoll jitkellem ukoll fil-enċiklika tiegħu dwar appell il-gvernijiet u l-awtoritajiet sabiex jinfurzaw regolamenti mingħajr biża' u favur u mingħajr uċuħ. U l-idea hija li appuntu bekk kulħadd ikollu sem u kulħadd iħossu iktar milli tellieqa biex naraw kif naħtfu l-ikbar biċċa tal-kejk pjuttost tellieqa biex nippruvaw nagħmlu dan il-kejk tal-mod li jista' jgawdu minnu kulħadd. Napprezzaw ukoll li l-ambjent ta' pajjiżna għandu wkoll biodiversità qawwija, kemm fl-asafar, kemm fil-ħut u ħlejja oħra. U hemm appell ukoll sabiex napprezzaw aktar il-ħajja ta' madwarna li bażikament niftakru li hemm modi differenti kif wieħed japprezza u sabiex ikun hemm iktar biex ngħidlek kontroll fuq l-użu tar-risorsi bħal huma l-ħut u s-sajt marbut magħha. Hemm ukoll appell sabiex il-politiċi u persuni li okkupaw uffiċċju pubbliku jaċċertaw li l-postijiet li jżuru jew avvenimenti ikunu biex ngħidlek bil-permess. Nafu eżempju minn xalfejn noqgħod insemmi ismijiet ta' postijiet kbar li sikwit ikunu fuq il-medja li
huma bla permess. Għalkemm jagħmlu attivitajiet ta' benefiċenza u dan kollu il-fatt jeqpa' li huma bla permess. U importanti li b'dak li nagħmlu aħna nippruvaw nkunu ta' eżempju anka għal dawk li qegħdin jarawna. Dik hija xi ħaġa li mhux suppost qed hemmhekk, ovvjament ma mmurx niftaħ affarijiet u nagħmel affarijiet fiha. Qed nikdem il-sin għax hemm ħafna affarijiet nixtieq ngħid imma Mario qed jikkontrollani. Nistidnu lill-gvern biex jalloka fondi għall-istudju dwar il-proprjetà, studji li jkunu verament nazzjonali u ma jkunux riflessi ta' interessi ta' settur partikolari. Hija xi ħaġa minn hawn lid-dinja anke fuq livell internazzjonali mod speċjali f'pajjiżi żgħar u gżejjer bħal tagħna fejn ikollok nukleju ta' nies li jkollu aċċess ikbar għal diskors politiku u l-influenza politika. Ħanamilha ċara minn issa li waħda mill-affarijiet li nixtiequ kemm fid-diskussjoni kemm anke bħala pajjiż li d-diskors politiku ikun aktar immirat lejn nistgħu nagħmlu iktar milli x'ħażin għamiltu fl-amministrazzjonijiet rispettivi. Hemm ukoll appell għall partiti politiċi biex ma jagħmlux wedjiet qabel l-elezzjonijiet dwar affarijiet li huma ta' ġid komuni u sabiex l-affarijiet li jsiru verament isiru marbutin mal-ġid komuni mod speċjali dawk in-nies li ma jistgħux jisemmaw leħenhom. Riċerka lokali u anke barranija turi li ħafna drabi n-nies ma ddejjaqhomx is-sikkatura sakemm sa jgawdu aħjar il-livell tal-ħajja li qegħdin jgħixu fih, imma li ddejjaqhom hija nuqqas ta' ġustizzja li ssir kif ġa semmejt l-ewwel li għandek gruppi ta' nies li għandhom iktar widen minn oħrajn. Li jsiru riformi meħtieġa bil-mod kif il-gvern jikri jagħti ċens u jagħti art pubblika li terzi persuni. Il-dokument l-Laudato Si jitkellem ħafna fuq l-idea ta' trasparenza u l-istess l-idea hija li jkun hemm dal-aċċess għal kulħadd. Marbuta magħha ovvjament hija wkoll li l-gvern ħares l-art billi jistabbilixxi proċessi u qafas ta' pjanar li huma verament responsabbli u rigorużi li jservu kif ġat tal-ġid komuni. U li jsaħħaħ ukoll l-awtorità tal-ippjanar biex ikun hemm daw checks and balances biex niżguraw ġustizzja f'dawn l-affarijiet. Il-gvern, l-awtoritajiet u l-iżviluppaturi ifittxu li jbidlu l-kultura tad-dipendenza saġerat fuq il-karozzi u fuq it-trasport. Ma nistax ma nitkellimx fuq il-kwistjoni tal-aċċessibilità għal-għawdex. Hemm wisq intenzjonijiet biex ngħidlek isu qed niddeċiedu diġà li hemm bżonn xi ħaġa qabel ma nagħmlu studji dettaljati dwar jekk hemmx impatt qawwi fuq għawdex huwa l-impatt soċjo-kulturali. Qed nagħmlu l-ewwel feasibility study fuq livell ekonomiku, u mbagħad sa nagħmlu hekk, u mbagħad sa nagħmlu hekk. Fil-proċess ta' żvilupp sostenibbli dawn l-affarijiet iridu jsiru flimkien. Ma nistax jien ngħid isma' għall-argument dana ambjentalment daqshekk irid isir dal-proġett. U nieqaf hemmhekk, u mbagħad nara l-impatt soċjali, eċetera, eċetera. Ħafna drabi jsir bil-kontri ma l-effett ekonomiku nifqu hemmhekk. Waħda mill-affarijiet li anke l-eċċellenza tiegħu oġbu jimrimarka li tinsab ħafna fil-enċiklika hija din l-idea li ma jfissirx li żvilupp ekonomiku neċessarjament iġib kwalità tajba tal-ħajja. Dik il-link hija biex ngħidlek il-Papa qed jgħidilha biex ngħidlek il-karrotta li ma tilħaq qatt ħafna drabi. Sakemm inti m'intix qiegħed tippjana diġà fil-pjanijiet tiegħek mod kif inti ittejjeb dik appuntu l-kwalità tal-ħajja. Nitkellmu wkoll fuq il-ħtieġa li nevalwaw il-policies li għandna biex naraw verament jekk waslux għal titjib fil-kwalità tal-ħajja. U waħda mill-affarijiet li sfortunatament nitkellmu dwar imma forsi pajjiżna wasal biex jidħol iktar fil-fond bħala Kummissjoni jilna żmien nippruvaw nagħmlu xi fuq dar rigward hija l-idea ta' tniġġis kemm dak li għandu x'jaqsam il-ħsejjes u kemm dak li għandu x'jaqsam fid-dawl. Sewwa u hawnhekk forsi l-Knisja rridu noqgħod iktar attenti biex niċċelebraw ċertu affarijiet. Ma dak għal-għada ħanna ma naqbis il-remit tiegħi. Il-gvern li kompli u jintensifika l-isforzi tiegħu fuq livell internazzjonali u nazzjonali biex jiġġieled kontra l-bidla fil-klima. Rajna eżempju ta' żewġ meetings internazzjonali kbar li saru fostna u minkejja li aħna biex ngħidlek blata żgħira fil-Mediterran li bil-kan kemm f'ċertu mapep insibuha,
Naħseb kemm il-darba u rejna li aħna proattivi dal-biċċa xogħol, mod speċjali fit-tibdil fil-klima. Rid noqgħod attentu xi dawn l-ambaxxatriċi ħdejja u xi daqqa ta' siq nistenna wkoll minnha. L-importanti huwa dan, u nerġa' nirrepet dak li semmejt l-ewwel. L-enċiklika l-kemm ovvjament issemmi diversi kategoriji ta' nies. Ċertament mhix enċiklika ta' guilt slinging. Anzi, qed tgħid ħaġa. Naraw mhux x'għamel ħażin ħaddieħor, imma x'nista' nagħmel jien fil-xismu tiegħi jew fil-post fis-soċjetà tiegħi biex jiena nagħmel kontribut tal-aħjar biex intep il-kwalità tal-ħajja ta' madwari. Ta' madwari mhux biss dawk li hemm viċin tiegħi fuq livell lokali, nazzjonali u reġjonali, ma anke fuq dak livell globali. Bażikament ma rridx impoġġi kliem fħal il-Papa, però bażikament qed jgħid li jekk jiena se napproċċja dawn l-affarijiet bil-mentalità li se noqgħod infittex id-difetti ta' x'għamel ħadd ieħor x'se tagħmel ħadd ieħor u nikkalma l-kuxjenza tiegħi speċi tal-qad gallerija qed nagħmel żball kbir. Grazzi. Grazzi, Prof. Spaċ. U issa venjamu għal-punt. Allura, għanistieden il-membri tal-panel biex jitilgħu, Onorevoli Ministru, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Ferit Carmel Caccopardo, tal-Alternativa Demokratika, Prof. Simon Borċ, Prof. Borċ hija awtorità fuq liġi ambjentali u internazzjonali, Ferit Johannes Peter Steins, minn din l-Art Helwa, Dr. Mark Silif Sud, il-ċentru għall-Ambjent, Edukazzjoni u Riċerka tal-Università ta' Malta. Tmexxi d-diskussjoni Dr. Mari Brigulio. Nuqqas ta' rispett l-estejni la siġġumma preferit għaddu. Yes, sir. Thank you. Il-panel, u nirringrazzjakom li ġejtu, u nirringrazzja fuq kollox il-Kummissjoni tal-Istedina. L-Eċċellenza tiegħu semma li din hija vuċi skomda xi kultant tal-Knisja u naħseb li jiena wkoll nista' nkun vuċi skomda u anke llum nittama li jirnexxieli ngħid dak li forsi qed naħsbu dejjem b'rispett, dejjem nagħti ċans lil kulħadd jitkellem, però nitlobkom tirrispettaw l-udjenza li għandna wkoll u jekk jogħġobkom titkellmu bl-iktar mod fil-qosor. Okay? Għandkom lili biex tiftakru x'jiġifieri fil-qosor. Ħarsu lejja u diġà biżżejjed. Mela. L-isqof ukoll. Mela, ħanibda b'introduzzjoni qasira biex niftaħ it-ton tad-diskussjoni u ngħidilkom ukoll kif se naħdmu. Mela, għandna il-qafas tal-enċiklika li smajna sew fuqha. Fil-qafas kif din l-enċiklika titraduċi ruħha għal kuntest lokali smajna wkoll. Però forsi ta' min ngħidu wkoll għax ma nafx hekk issemmitx illi f'dawn l-aħħar snin żdied ħafna l-arfien fost il-pubbliku għad-domanda tar-regolamentazzjoni ambjentali, l-għaċċa l-ambjent aħjar. U żdied mhux biss għaliex żdiedu l-ekoskejjel u żdied il-medja, eċetera, imma għaliex żdied l-inkwinament. Jiġifieri meta inti qed tħossu ġej fuqek l-arfien bil-fors ħajjiżdied miegħu. Fil-fatt aħna l-iktar pajjiż li ninkwetaw fuq l-inkwinament tal-arja u dal-aħħar ħarġet statistika li l-fuq minn 200 mewt prematur minħabba l-inkwinament tal-arja. Fost l-iktar pajjiżi fid-dinja affullati, mibnija, li għandna karozzi. U interessanti li fost l-iktar Ewropej li nixtiequ iżjed infurzar. U mhux għax għandna xi jabtit kbira l-infurzar, imma li hawn infurzar bin-nieqes. U fil-qafas ta' dan, il-Kummissjoni ħarġet b'dawn l-20 punt. 20 punt li kif diġà smajna huma mmirati, prinċipalment lejn l-Istat, però anke lejn iċ-ċittadin, lejn l-intrapriża u lejn l-istudjużi. U anke lejn il-Knisja, kienet l-ewwel domanda li saqsejt. Il-Knisja tipponta subajja lejha nnifisha wkoll, iva l-Kummissjoni qiegħda tipponta wkoll hemmhekk.
Li kien sorpriża lija meta qrajt d-dokument kien il-illa li bih huma miktuba dawn il-proposti. Jiġifieri huma verament ma jaġnuħx il-kliem. Huma miktuba b'mod dirett tal-aħħar u kważi bi kliem li tisimgħu fit-triq, mhux kliem tekniku. Kif huma mqasmin? Mela, lil-min diġà għadt, prinċipalment lill-gvern anke lejn il-politiċi nfushom, dwar xiex, min jagħmel proposti jittrattaw dwar l-użu tal-art. L-oħrajn għandek dwar l-iskart, krima, storbju, paċi u l-karozzi. Kif se naħdmu llum? Li se nagħmlu huwa dan. L-ewwel ħanistidinkom jekk jogħġobkom tagħtu kumment ta' reazzjoni dwar dawn il-proposti b'mod ġenerali. Imbagħad se naqbadhom bandil. Dawk li għandhom x'jaqsmu mal-infurzar, dawk li għandhom x'jaqsmu ma' kif issir liġi. Dak li għandhom x'jaqsmu mal-użu ta' talent, diġà semma dal-punt. Dawk li għandhom x'jaqsmu mal-wediet qabel l-elezzjoni. Dawka ħanistieden lilkom prinċipalment titkellmu fuqhom. Dwar l-oħrajn, dawk li għandhom x'jaqsmu ma' użu ta' karozzi, kif ngħixu fil-kampanja, il-kummerċ, l-istudju u anke r-rol taċ-ċittadin ħandur fuq l-udjenza. Xejn minn dan huwa carved in stone, jiġifieri jekk hemm bżonn isiru interventi mill-ġiex naħat isiru, inżommu f'moħħna li kull manna 80 minuta. U jiena għamilt l-arloġġ hawnhekk biex niftakar u diġà għaddew ftit minnhom. U ħanibda nżomm minn issa biex jekk jista' jkun inżommu mal-ħin. Mela, nistidinkom il-panel diġà ġiet introduce, u ħanibda minn Mark u nistiednek tagħmel l-ewwel kumment. Jiena l-2008 jew l-2007 kont għamilt studju fuq iż-żgħażagħ u l-ambjent. U semmew ħafna affarijiet, il-partiti politiċi, istituzzjonijiet, il-banek, però xi ħaġa ma semmitx kienet il-Knisja. Il-Knisja ma semmija ħadd. Sa dak kien studju rigorus, kwantitattiv, kwalitattiv, il-Knisja ma semmija ħadd. Ma kellix vuċi fuq l-ambjent. U l-ewwel reazzjoni tiegħi kienet kif rajt dawn li naħseb we are on the right track il-Knisja li fis-sens li issa hemm il-bażi li jkollha vuċi li qabel ma kellix. Joanna Spiteri-Stains, nirrappreżenta din l-art ħelwa, jekk naqraw id-dokument propost mill-Kummissjoni, naraw fil-qosor dak li mhijiex qiegħda tagħmel il-MEPA. Il-watchdog tal-pjanar, tal-użu tal-art, tal-ambjent tagħna mhux qed jagħmel xogħlu. U da dokument huwa qed jurina fej mhux qed jagħmel xogħlu. Telegrafiċi vera tikunu, Ipoġġuk f'diffikultà kbira. Jina l-għonet nixtieq insellem u nfaħħar dawn il-proposti, meta naqrom jiena ngħid imma dawn kif qed jiġu applikati fil-ħajja politika u ta' kuljum tagħna. Ħana qegħdin ngħixu llum, qegħdin ngħixu f'kuntest u rridu naraw illi mill-kliem ngħaddu għall-fatti. Jiena jidhirli illi dawn il-kliem mhumiex qegħdin jiġu tradotti bħalissa għall-fatti, għadna kif ħerġin minn proċess parlamentari twil fuq il-liġijiet li trattaw il-MEPA, illi qasmu il-MEPA fil-fema tal-oppożizzjoni, qasmuha b'mod illi flok kien pass il-qoddim għall-ambjent kien pass lura. Aħna bħala oppożizzjoni għamilna emendi għal din il-liġi, irrid ngħid, irrid nirrikonoxxi li numru tal-emendi ġew aċċettati u hemmhekk irrid insellem lill-Gvern, però numru ta' emendi illi kienu l-iktar ta' sustanza illi ma ġewx aċċettati. Fosthom pereżempju l-parteċipazzjoni tal-NGOs fil-proċess tal-pjanar, l-iskrutinju parlamentari u allura ir-rwol tal-Kumitat Parlamentari dwar l-pjanar u kif għandu jitqassam, u li ju l-iktar illi jolqtok u l-fatt illi għamilna emendi illi kienu reproduced il-programm elettorali tal-Partit Laburista. Ivi l-inqas li konna nistennew kien illi l-Partit Laburista issa fil-Gvern jivvota favur xi ħaġa li kienet fil-programm tiegħu stess u vota kontra. Għandhom naqra iktar jint. Sewa, l-ewwel net, grazzi ħafna ta' din l-istedina. Jien xtaqt nagħmel l-ewwel riflessjoni ftit iktar
ġenerali dwar l-enċiklika mbagħad nidħol dwar il-proposti li tpoġġew hawnhekk qudiemna. Jien naħseb l-enċiklika nista' niddeskrivija bħala l-iktar eżerċizzju kbir u globali ta' lobbying li qatt sar. Għax fil-verità l-għan prinċipali tal-enċiklika minn barra dak li kif ikunu enċikliki normali tas-soltu biex ngħidu hekk kien biex jipprova jinfluwenza naħseb suċċess il-femit tal-mexxejja dinin qabel ma jibdew jiltaqgħu f'Pariġi. U naħseb dan juri l-istil tal-Papa li kulħadd u naħseb talmuni ħafna minnkom iktar minn nista' nitkellem jien l-istil tiegħu ta' kif irid il-Knisja. Ma waħda mill-traits li naħseb li qed tiżviluppa huwa it-trait ta' mexxej ta' organizzazzjoni li rid jinfluwenza lil mexxejja ta' pajjiżi oħra. U din forsi hija xi ħaġa li mhijiex bla preċedent, imma qed tittieħed fuq livelli li huma bla preċedent. U naħseb allura dak huwa il-punt li jien narah li huwa b'saħħtu ħafna. Fuq livell lokali dawn il-proposti ħanejt dak li naħseb li huma l-lati kif rajthom jien pożittivi u fejn nista' nara bħala kritika. L-ewwel nett naħseb li hemm qatta proposti li huma fattibbli u realistiċi u ftit jiswew flus, imma jiswew ħafna bħala ħsieb fosthom dak li fatt li jkollok aktar nies li jikkontribwixxu li tiġbor flimkien think tanks ta' studenti fost oħrajn u miktub ta' nies minn diversi oqsma tal-ħajja u anke l-appell lis-settur privati rajtu innovattiv ferm. Naqbel mal-kwistjoni tal-responsabilizzazzjoni li ntefet fuq il-partiti politiċi u fuqna bħala politiċi individwali. Naħseb li qatt ma nistgħu ngergru aħna l-politiċi li jkollna pressjoni biex nkunu dejjem aktar kontabbli. Aħna qegħdin fil-ħajja pubblika u dak xogħolna li nkunu aktar kontabbli. Nifhem ukoll il-lok ta' ħafna mill-focus fuq l-użu tal-art. Naħseb imma li dan huwa nuqqas kbir ta' dan id-dokument. Illi fil-waqt li hemm focus tajjeb u kbir fuq l-użu tal-art li huwa l-ixxu ewlenija f'pajjiżna mill-lat ambjentali, jpoġġi fil-fema tiegħi jagħmel disservizz f'das-sens l-bqija tal-enċiklika. Għaliex? Għax l-enċiklika titkellem fuq affarijiet oħrajn illi qisna d-dokument jitrattom bħala almost an afterthought. Il-kwalità tal-arja li hija fil-verità jekk rajt sewwa l-ixxu kważi prinċipali illi titkellem fuq l-enċiklika, ma din isa hija ixxu li dejjem tittieħed il-barra mill-kuntest ambjentali fid-diskussjoni biex ngħidu hekk ta' bejn il-ġebla u s-siġra li konna f'pajjiżna. Naħseb il-kwistjoni ta' traffiku. Pa' traffiku mhux bħala sens dejjem traffikja, sens ta' traffiku, anke meta jkollna jiena u das-sinjur taħdejja naqra battibek kien nittrattawha biss fuq livell ta' kemm tistenna darba issa il-ġenerazzjoni tal-elettriku ħassir għal gas. Xorta huwa fossil fuel, xorta rridu mmorru għal renewables, eventualment. Huwa pass kbir il-qudiem li ħajnaqqas miljuni ta' tonnellati ta' tniġġis mill-arja, jibqa' lura traffiku bħala s-sors il-kbir net kemm tnaqqas hija l-kwistjoni ta' numru ta' karozzi, sakemm ma naqilbux il-karozzi kollha kif qed jgħidu l-alternattiva għall-elettriku. Il-kwistjoni ta' tibdil fil-klima rajta punt wieħed biss u kważi bħala afterthought, ftit li xejn hemm diskussjoni dwar l-użu ta' riżorsa oħra li fil-fema tiegħi aħna għandna żewġ riżorsi li huma skarsissimi fil-pajjiż li huma l-art u l-oħrija l-ilma. Naħseb l-użu tal-ilma dik fil-fema tiegħi bħala policy maker nara bħala ixxu li fil-pajjiż qatt ma qabdet art diskussjoni mija kwistjoni ferm ikbar u ferm iktar biex ngħidu hekk li ħatħalli impatt enormi tgħidu li għaliex. Jekk xi darba Alla ħares qatt, imma dal-pajjiż jinbena kollu, iwaqqgħu il-bini u nerġgħu jkollna l-ftuħ. Jekk xi darba naħlu l-ilma kollu li għandna m'għandniex minn fejn inġibuh. Ministru nitolbok jekk jogħġbok. L-aħħar żewġ punti biex inkun. Daq li 4 darbiet l-alarm biex inwaqfek, imma raba darba kelli nwaqfek bil-fors. Għall-oħrajn, ħadd minn ta' l-aħħar net, il-punt dwar l-afforestazzjoni. Naħseb ukoll dan huwa punt li wieħed
semmu aktar. Ħaniqaf hawnhekk għalis. U tajjeb ta' minna jdu li xej ma jwaqqaf lil dak li jkun speċjalment meta wieħed qiegħed fis-saħħa tal-gvern illi daw l-atti li wieħed rom nieqsa jimplementom anke mill-istituzzjonijiet. Jiena staqsejt ukoll tajjeb li ngħidha di mhux sendum. X'inhu ma dokument huwa dokument ta' konsultazzjoni wieħed jista' jibdlu se nikkummentaw fuq. Ir-risposta li ħadd hija li dawn huma suġġerimenti huwa punt ta' tluq huwa punti ta' riflessjoni li minnhom dak li jkun jista' jagħmel l-azzjonijiet tiegħu u jista' jmur beyond. Dan mhuwiex dokument tal-Istat, huwa dokument tal-Kummissjoni. Ġifieri qed nużaw bħala punt ta' tluq anke tad-diskussjoni u min iħoss li għandna immorru oltre minn hekk, ovvjament dak dejjem jista' jsir. Nistieden il-Professor Borg, thank you. Thank you, Marie. L-ewwel ħaġa jiena xtaqt niċċara xi ħaġa, jien m'iniex awtorità fuq l-aspetti legali, ġifieri naħseb kulħadd għandu ċerta esperjenza li nista' naqsam magħkom hija l-esperjenza tiegħi f'dan il-qasam għaliex bejli akademikament nagħllem is-suġġett, però minn żmien twil u għad to a certain extent naħdem fis-settur pubbliku f'dan il-qasam. Matul is-snin li għamilt nixtieq li nieħu spunt minn dak li qed jiġi propost u nispjega wkoll x'inhuma forsi issues prattiċi li qed joħolqu problemi li ftit nies forsi huma aware minnhom. U dan insemmih mill-esperjenza tiegħi. Kemm kontili anki nagħmilha advisor l-Ministeri tal-Ambjent, eċetera. L-ewwel ħaġa anki kif semmew ta' qabli. Waħda mill-iktar problemi kbar li għandna hija illi id-diffikultà li ninfurzaw il-liġi ambjentali. Kontrarju għal-liġi tal-iżvilupp jew għal-liġi pereżempju ta' traffiku, meta ssir xi offiża ambjentali vera propja ġifieri xi ħadd jiskariga xi ħaġa ħażina fid-drejn, xi ħadd jarmi xi ħaġa kif mhux suppost, huwa vera diffiċli li taqbdu. Meta inti kollok infringement ta' permess, iżjed faċli taqbdu qed tarah dak il-ħin stess. Mentri l-liġi ambjentali hija ħafna iżjed diffiċli biex tinfurzah. U fil-fatt dan naraw dan l-iżbilanċ, għax jekk forsi naraw kemm għandna każistika ta' ksur ta' liġi ambjentali, ħlief każistika fuq il-kaċċa u ftit każistika fuq l-iżvilupp, fuq ksur ta' permessi tal-iżvilupp, m'għandniex. Fil-fatt il-case law ambjentali f'Malta hija kompletament absent. U din tirrifletti ħażin ħafna naħseb jiena. Waħda mid-diffikultajiet li barra l-fatt li huwa diffiċli taqbad il dak li jkun, forsi sissa għadna maħloqniex sistema daqshekk effettiva jew daqshekk li tifrex sew kull aspett ambjentali ta' permessi fuq aspetti ambjentali. Il-mod li nagħmlu l-permessi, il-permess huwa l-aħjar metodu li inti teżiġi l-compliance għalhekk isir il-permess. Liġi mhijiex ma tagħmilx suċċess kemm titfanis il-ħabs għax jiksruha, imma kemm jirnexxilek illi n-nies iġġelhom they become compliant waqt li qed iħadmuha. Għalhekk dik l-iktar ħaġa li tinsemmi. Xi ħaġa l-aħħar ħaġa hija illi ħafna drabi li jiġri anki meta niġu biex nagħmlu policies u liġijiet ambjentali, peress li jaħdmu ħafna drabi l-avukati u x-xjenzati flimkien, ikun hemm naqra fireworks, għax il-mentalità hija differenti ħafna. Jiena mill-esperjenza tiegħi xi kultant inħoss illi meta nfasslu xi policy jew liġi, tant inkunu rridu nsibu kull xaq u kull toqba. L-indumu ħafna biex nipprovaw nagħmlu xi ħaġa u sadattant il-liġi tibqa' tinkiser. Allura xi kultant u din kemm il-darba nissuġġeriha, għamilha l-liġi, għamel liġi bażika, ara kif taħdem. U mbagħad meta tibda tara fejn hemm il-loopholes, ibda erġa' mbagħad irreviewja. Thank you. Il-messaġġ ewlieni fl-opinjoni tiegħi tal-enċiklika huwa ta' l-ekoloġija integrata. Jiġifieri li ma nistgħux nibqgħu nirraġunaw bil-garżelli. Illi dak kollu li nagħmlu għandu effett fuq dak kollu li hemm madwarna. Fuq dak li l-Papa jsejjaħ id-dar komuni. Ma nistgħux nibqgħu nitkellmu fuq l-ekonomija bħala superjuri mingħajr ma kontinwament inqisu illi hija l-ambjent ta' madwarna li hija d-dar komuni li huwa l-kejl li bih għandna nwasslu għal deċiżjonijiet. Issemmew diversi affarijiet u ġustament il-Prim Ministru qal li huwa żball li ngħidu li l-ikbar problema
jew l-unika problema hija l-uxxu tal-art. L-uxxu tal-art hija problema kbira. Però magħha f'dan il-pajjiż għandna wkoll il-kwalità tal-arja, għandna wkoll l-ixxu tal-impatt tagħna fuq il-klima u wkoll l-ixxu tal-ilma li mhux biss ma qabditx, Onorevoli Prim Ministru, iżda hemm rifjut li nagħtu każ. Għax di hemm differenza kbira bejn li nargumentaw kif argumentajt inti li hija xi ħaġa li ma qabditx. In-realtà, meta wieħed iqis pereżempju lejn l-aħħar reġistratura laburista ta' qablek ta' Alfred Sant, kien beda proċess biex jirreġistra l-Borfos, pereżempju. Sfortunatament, li kieku dakinhar dak il-proċess tkompla, kieku llum qegħdin f'sitwazzjoni ħafna ħjar. Għax kien hemm traskuraġni ta' dik l-inizjattiva għal numru ta' snin. Huwa importanti il-liġijiet, hemm ħafna xi kritika fihom, però minkejja d-difetti kollha li hemm fil-liġijiet, fl-aħħar il-problema hi min jinfurzhom, min ħajapplikhom. Il-membri li taħtru fl-awtoritajiet, u għalhekk aħna bħala alternattiva tlabna lil Marlin Farrugia tippreżenta f'isimna emenda biex tiskrutinizzaw il-ħatriet u jiddispjaċini li ma qbiltux. U fl-opinjoni tiegħi għamiltu disservizz lill-pajjiż. Grazzi. Naħseb daka grazzi li żammejtu għal-ħin. Però ħanaqbez dritt tal-punt l-iktar li naħseb huwa fuq moħħ kulħadd u li semma diġà ħafna drabi u dak huwa l-infurzar. Issa, id-dokument jagħmel 3 proposti ngħidulhom mal-riflessjoni. Il-numru 7, il-numru 8 u n-numru 5. Ma nistax ngħidhom bi kliem aħjar minn dak il-kliem li hemm miktub fid-dokument stess, u allura ħanifqotar. Li l-ewwel waħda tgħid illi fin-numru 7 li meta politiku jmur, iżur, jew b'xi mod jagħmel xi festin, jew jiftaħ xi okkażjoni f'dawn il-postijiet li għandhom xi illegalità, ikun qed nikkwota jagħti l-barka tiegħu biex dawn l-illegalitajiet jibqgħu iseħħu u jippromovi post li jkun qed jikkompeti b'mod inġust ma' oħrajn li jkunu qed jimxu bil-liġi. Fin-numru 8 jgħid ukoll li jekk hemm xi toqob fir-regolamenti u l-liġijiet, il-politiċi huma fid-dmir li jsoddu daw it-toqob u mhux jagħmlu l-użu minnhom huma stess, da dejjem qed nikkwota. Mbagħad fin-numru 5 jelabora id-dokument illi din nuqqas ta' nfurzar mhix xi ħaġa astratta imma li toħloq kompetizzjoni inġusta bejn dawk li jirrispettaw ir-regolament u dawk li jingħataw xi jifhmu li huma l fuq mill-liġi u li dal-egoizmu jagħmel ħsara lil ġid komuni. U mhuwiex xi kunċett astratt, jolqot in-nisa vera. Kliem ieħor f'dawn it-3 proposti l-enfasija 1 tippromovux dak li hu illegali u 2 tapprofittawx mid-dubju. Ma tistax tkun iktar ċara minn dik il-ħaġa. Issa nixtieq jiena u m'hemmx għalfejn li jitkellem kulħadd, jitkellem min iħoss li għandu jitkellem fuq di, però naħseb li waħda mill-issues li forsi jista' jkollna hija li jkun min ikun fil-gvern u jdum kemm idum fil-gvern din tittieħed bħala a basic. Din hija basic. Li min ikun fil-gvern ma jmurx post illegali. Jiena nixtieq nkun naf x'inhu ma' reazzjonijiet tagħkom fuq li volja għas inħoss li hemm bżonn ta' diskussjoni, imma fil-verità donnu hemm bżonn ta' diskussjoni fuqha. X'in il-problema? Forsi li hawn tant illegalitajiet li tispiċċa ma tmur imkien? Jien naħseb anke l-ġisqof jkollu problema fuq doknejs. U dik ħanaraw għada. Ħanibdew minn hawn, jiġifieri il-kwistjoni mhux biex naħrab minnha jew biex nitfal ballun, il-kwistjoni hija validissima. U jekk issa let me name the elephant in the room. Qed nitkellmu fuq il-Monte Cristo. Mhux biss, dik hija l-aħħar waħda li deret, imma mhux biss. Naħseb id-dokument. Ma tantx magħrufa. Għazin kun sorpris li d-dokument inkiteb qabel il-Monte Cristo, pero daw tant. Għat naħseb għawek, jinn il-rispetta. Sax tinjora. Dik hija waħda mill-ixxu sewlenin. Iva, hija wix ixxu li tweġġa. Hija ixxu li tweġġa, per eżempju, naf li hemmhekk issir fiera kull sena kbira ħafna, u meta din is-sena il-MEPA qalet le, mhux ħanatu permess. U laqqas il-pulizija qalet allura l-MEPA ma taċ il-permess, il-pulizija mhux ħatati il-permess. U kollox baqa' ġamjat.
ħarreġ appell lil xi bord oskur laqas jinstess ma konna fl-jedisti fil-verità, illi fuq teknikalità għalhekk dik id-deċiżjoni li kienet deċiżjoni ċara. L-istess mod fuq il-kwistjoni taż-żu, pereżempju, wieħed mar għall-infurzar, kien hemm mandat ta' inibizzjoni u dawn l-affarijiet kollha. Fil-verità, min ikun fil-gvern dal-każ jien qed immexxi l-gvern preżenti jibqa' punt kbir ta' responsabilità fuq. U r-responsabilità tagħna hija li naraw illi l-liġi tkun qiegħda hemmhekk l-ewwel qed l-istess għal kulħadd. Ma tkunx qiegħda hemmhekk biex tiddefendi dak li jgħidulhom il-bakkjona. Jiġifieri fil-verità l-affarijiet iridu jkunu ċari u sketti ħafna. U għalhekk fil-fema tiegħi ma naqbilx ma tiegħi il-kap tal-oppożizzjoni, il-firda li saret illum il-ġurnata fil-mepa hija l-aħjar. Għax l-affarijiet huma ferm iktar ċari, l-ambjent minn direttorat issa huwa awtorità u semma punt tajjeb il-Peritka Kopardo għal kif ma qbiltux mal-iskrutinju ta' persuni li hija parti mill-manifest elettorali tal-Labour Party u hija parti li ħasseħ. Imma trid isseħħ mhux biss l-awtoritajiet tal-ippjanar u tal-ambjent, għalissa qed inħejju liġi u qegħdin naħdmu fuqha u ilna naħdmu fuqha biex ikun hemm skrutinju tal-persuni kollha mhux biss fuq dawk l-awtoritajiet, jien irid skrutinju u bat f'rispett u f'regoli ta' persuni li qegħdin fuq awtoritajiet oħra f'qasam finanzjarju. Illi naħseb hemm issues fil-qasam finanzjarji daqskemm hemm issues fil-qasam ambientali. M'għandix problema, ħanibdew aħna u dak huwa x'ismu tagħna fuq il-punti li għandhom x'aqsmu l-awtoritajiet regolatorji. L-awtoritajiet regolatorji hemm pledge dal-pledge ħajinżamm mhux f'qasam wieħed imma fl-osma kollha kif hemm miktub, jinżamm permezz ta' liġi ġdida li qegħdin naħdmu fuqha u jien irid nara, pereżempju wieħed mill-idejat li għandna hija li jkun hemm kumitat parlamentari apposta jekk ikunx il-Public Accounts Committee li jkun immexxi mill-oppożizzjoni illi ikunu li imorru dawn in-nies qudiemu. Imma jrid ikun hemm rules of engagement għax waħda mill-affarijiet li internament iddiskutejna kienet isma' jekk inti ħad titlob persuna, ħanati eżempju, jekk inti tlabt avukat tal-affarijiet tiegħu illi tgħidlu inti lest biex isservi bħala chairman ta' ċertu awtorità, l-ewwel ħaġa li jgħidlek jekk jinħammur quddiem l-iskrutinju. Lan tal-iskrutinju ħajkun li issir ir-reputazzjoni tiegħi jaqgħat ma ħanaċċetta li nersaq hemmhekk għax jien dawn jitħallsu ċekċik fil-verità ħafna mill-awtoritajiet b'mod regolatorju. Qatt ma ħanaċċetta li nkisser ir-reputazzjoni tiegħi jew niġi mżeblaħ quddiem in-nies biex imbagħad jiġi aċċettat ma niġix aċċettat il-karriera professjonali tiegħi spiċċat jew għal daqqa ta' ħarta. Jiġifieri fil-fema tiegħi issir rules of engagement kif pereżempju jsir fil-Parlament Ewropew. Naħseb il-punt. Kemm u veru ħanikkonkludi hawnhekk għax dalwaqt inkun irid niċċaqla wkoll. Fil-Parlament Ewropew kif isir u aħna eżaminajnija din li jintbagħtu mistoqsijiet bil-qudiem, trid tagħmel tweġiba bil-miktub u mbagħad abbażi ta' dawk it-tweġibiet ikun hemm il-mistoqsijiet li jsiru quddiem il-Kumitat Parlamentari. Dik hija xi ħaġa li beħsiebna indaħlu ħad indaħħal f'din il-leġislatura li tama is-sena d-dieħla ma tistax tkun biss ad hoc fuq qasam wieħed bħal huwa l-ambjent, trid tkun matul is-sistemi kollha tal-gvern u fl-oqsma kollha regolatorji. Li għedin najdu li se nkunu maturi, ma li ma nistax nifhem huwa li għedin najdu nappellaw il-gvern u l-autoritajiet biex jinforzaw regolamenti mingħajr biża' u favur b'mod ġust ma' kulħadd. U jiena bħala perit li għandix naqsam mal-applikazzjonijiet staġibt kif Kastilja, l-pjazza ta' Kastilja li naħseb l-OPM kellha x'taqsam ħafna magħha, sar dak kollu fuq DNO, fejn DNOs jgħidu li ma jistax isir dak it-tip ta' xogħol meta jkun hemm post taħt l-art li jkun hemm affarijiet storiċi, l-ewwel ħaġa, u meta kellix naqsam jiena bħala perit ma' Kastilja fil-1995, domna 9 xhur biex nagħmlu security camera fuq il-faċċata ta' Kastilja. Biex illum fuq DNO mingħajr ma kien hemm proċess professjonali fuq id-dawl ta' Kastilja qegħdin jintużaw il-liġijiet biex il-gvern jagħmel jiritu mingħajr ma jgħaddim il-proċess li
suppost li ikonna. Dik l-ewwel ħaġa. Tieni ħaġa, il-boat houses. Qegħdin nitkellmu fuq l-użu illegali. Għalija dik hija l-ikbar ħaġa nazzjonali li għandna bżonn nindirizzaw b'maturità. Jiġifieri mhux x'għamlu n-nazzjonalisti x'qed jagħmel dal-gvern x'qed tagħmel il-Knisja. Għandna bżonn u nistieden il-Knisja forsi tieħu l-ispinta f'dal-punt li nwaqfu dal-użu illegali tal-art u li qegħdin nħeġġuhom ikomplu għax qegħdin intuhom dawlu l-ilma. U huwa laqas qiegħed f'da-dokument għalija hija xi ħaġa nazzjonali importantissima. L-onet meja kulpa il-post illi numru ta' postijiet fil-fatt illi huma legali l-lum imbnew illegalment fi żmien amministrazzjoni tal-partit li l-lum immexxijin. U allura jiena ma qodx indur mal-lewża, hemm mija kulpa wkoll x'ngħid għall-amministrazzjoni preċedenti u dik irrid nirrikonoxxiha. Jibqa' l-fatt li rridu nindirizzawhom dawn l-affarijiet għax hekk hemm illegalità hija illegalità. U xi kultant u fejn nifhem il-Prim Ministru mhux lakemm taqbad u ttajjar. Għax jibda jiġi xi ħadd jgħidlek għax inħaddem il-fruħ u jien nagħmel hekk u jien nagħmel hekk u jġiblek sitwazzjoni anke meta jkun hemm it-trapass ta' żmien. F'liema stadju l-infurzar ma jibqax aktar possibbli. Jekk awtorità tkun kaxkret saqajja għal diversi snin. Ġifieri din hija problema li sfortunatament iż-żewġ partiti meta kienu responsabbli, meta huma responsabbli mit-tmexxija tal-pajjiż daħlu fiha jeħtieġ illi naraw x'ser nagħmlu fuqha. Jiena dispost illi naraw x'ser nagħmlu fuqha sabiex ikun hemm infurzar sura ta' nies f'dan il-pajjiż u mhux nibqgħu f'sitwazzjoni fejn min għandu s-saħħa iħawwel. Ovvjament irrid inżid kritika però li naħseb illi il-rule of law, il-rispett lejn il-liġi, flok mar il-qoddim mar lura f'dawn l-aħħar sentejn u nofs, u dik inħoss li ma nistax ma ngħidix boat houses. Bdew minn qabel amministrazzjonijiet nazzjonalista, komplew waqt amministrazzjonijiet nazzjonalista, għadhom hemm illum u l-Prim Ministru tom iddawlu l-ilma, jew id-dawl. Kellhom kienu qed jisruq, anta aħjar. Għat jisirquħ. Jina l-Prim Ministru, ġawana għalet għallur issa. Jina l-Prim Ministru namillu, mux rajt sfida, namillu proposta. Trid tindirizzom il-board houses illegali u l-illegalità tagħhom jien intik l-appoġġ kollu. Nista' nkun iżjed ċar minn hekk? Jien qiegħed fl-oppożizzjoni u minflok noħroġ nikkritikak jekk tieħu passi kontra l-illegalità faħxija li wara kollox ma għamiltix jien personalment, imma hija responsabbli wkoll l-amministrazzjoni nazzjonalista għalihom in parti iva. Jien lest intik is-support kollu biex tindirizza dik l-illegalità timpoġġilek quddiemek. X'taħseb Trid li tindirizza Translator huwa mill-kobba politika noħorġuha biex it-tnejn inkunu responsabbli ħalli għal darba f'dal pajjiż namlu xi ħaġa illi tirrispetta l-ġenerazzjonijiet tal-futur. Somwa, jekk jogħġbok għax di importanti, jien nixtieq li minflok ma anzi, morru iġru kemm tridu fl-affarijiet tal-fun runs, eccetera, fl-imkien, imma l-iktar li nieħu gost li żommu jitfit f'affarijiet bħal dawn. This is ġifieri tkun xi ħaġa vera sabiħa jekk taqblu illi tappoġġaw il-xulxin fejn jiġi l-infurzar. Fejn hemm l-illegalitajiet, jrid insolvija l-illegalità. U rrid insolvija l-ewwel nett billi nibda nibni fuq l-affarijiet li sibt. Kien hemm ma naħsibx ħan isfela l-ebda sigrit statali, kien hemm pjan diġà fi żmien l-amministrazzjoni l-oħra biex ikun hemm rilokazzjoni ta' dawn l-affarijiet. Aħna qegħdin naraw kemm hija fattibbli u mhijiex faċli għax anke uħud minn dawn il-persuni jikkorreġini l-perit miex kollha li naqbdu ngħidu dan kollha legali li hemm minnhom illi biżmien hemm numru minnhom illi huma bil-permess. Jien nixtieq illi nirregolarizza s-sitwazzjoni fis-sens illi nirranġa s-sitwazzjoni. Nixtieq ukoll. Naħseb l-isfida. Nixtieq ukoll, nixtieq ukoll li l-ewwel ma nibda nkaxkar mhux il-min qiegħed bil-minimum wage, l-ewwel ma nibda nkaxkar li min għandu l-miljuni.
u qiegħed bl-affarijiet illegali. Ġifieri jiena għalija ikolli s-saħħa morali bħala gvern illi naġixxi maż-żer, iż-żer neċessarjament li jeddek bil-vot. Mhux hekk? Il-kwistjoni Biex jista' jagħmel jekk mhux bil-fondi. il-kbir jeddek kif qal. Jeddek bil-fondi. Le, il-kap tal-oppożizzjoni qala sewwa, il-kbir jeddek bil-postijiet tax-xogħol. Il-kbir jeddek bil-postijiet Xorta ħajweġġa żgħir. lejxin ta' mijiet ta' familji li qed ngħid huwa l-ewwel eżempju fil-fema tiegħi jibda mill-kbir. U xogħli bħala gvern huwa li l-ewwel eżempju nagħtuh bil-kbar. Naħsibx li hija policy żbaljata, Prim Ministru, u laqqas u xogħol li ngħid jekk hux policy żbaljata jew le, però hawnhekk naħseb li kien hawn ta' min nieqfu naħsbu fuqha li kien hawn possibilità u forsi tiżviluppa dil-possibilità illi minflok mal-oppożizzjoni tattakka lil gvern meta jagħmel mossa unpopular u minflok mal-gvern jattakka tal-li l-oppożizzjoni fi żmienha ma kienitx għamlet dik il-mossa, illi tinsew il-political point scoring. U f'dan l-aspett skomdu, u huwa aspett skomdu għax l-infurzar idejjaq lil kulħadd, let's face it, forsi minflok ma titilfu l-ħin u l-enerġija u r-riżorsi tattakkaw lil xulxin. Taħdmu qed inkun forsi naiv wis, imma din hija xi ħaġa li tixtieqha ħafna n-nies u n-nies għandha aspirazzjonijiet naiv ukoll. In-nies m'għandix biss aspirazzjonijiet komplikati, in-nies tixtieq tara xi ħaġa sempliċi, l-infurzar. That's it. M'hemmx għalfejn nirrispondu issa, imma naħsbu ftit fuq għax xi kultant is-soluzzjonijiet mhux bil-forsi jkunu komplikati ħafna. Ħanieħu lil-Perit Kakop. Jiena ħadd pjaċir bid-dikjerazzjoni li għamel il-Prim Ministru illi l-ixu tal-iskrutinar jew fiħsibu li jagħmlu iżjed tard, però komdu li tgħid mhux issa iktar tard. Stajt bdejt bdaw u mbagħad komplej bl-oħrajn. To be fair, jiena ma naħsibx li qed tkun onest ħafna fuq dal-argument, huwa argument komdu. It-tieni punt fuq tal-armier. Fuq tal-armir mhux biss hemm ir-responsabbiltajiet akkumulati mill-partiti fil-gvern, anke l-Knisja kemm torganizza qudies hemmhekk u kemm iġġibni. Le, hija parti milli tillegalizza l-affarijiet. Il-Knisja għandha responsabbiltà wkoll fuq l-armir. Fuq l-armir. Issa fuq li xju Mari, il-dokument jitkellem pereżempju fuq il-kuntratti u fuq l-oti tal-art tal-gvern. Waħda mill-ixjus tal-infurzar Waħda mill-ixus tal-infurzar kienet per eżempju dik il-lukanda fl-armir, għaw l-aħrax tal-milliħa, illi għaliex kien hemm nuqqas ta' konformità mal-permessi tal-bini, il-gvern ta' dakinhar minflok waqqalu u kien jagħti l-ikbar eżempju u ħadd iktar ma kien jagħmel irregolarità, ħarġlu tender biex ħalar ta' madwaru li bena legalment. Qed ngħid għall-ex lukanda Solemar. Għall-ex tal-istess ta' Monte Cristo, jiġifieri id-drawiet jidraw, jiġru minn ħaġa l-oħra. Dakinhar meta twaqqat il-lukanda Solemar u bniet oħra minn floka, il-footprint tagħha kien enormi ħdejn l-art li kellu. Ħa art pubblika u flok il-politiku ma qallu ħawwaqqa qallu ħan irranġalek u ħarġulu tender biex taħu l-art. Il-problemi minn hemm jibdew. Iva, le, naħseb li dubju u n-nies li qed Iva. Fuq affarijiet li hemm soluzzjonijiet u li rridu u ħanitfa' l-qosor jista. Għandek għallim tajjeb. Xejdulu. Waħda mill-issues ewlenin illi mill-ġdid ħanaqbad fuq dak illi għal l-ewwel perit. Ħanejt fuq l-ixxu tal-ilma. Mill-ġdid naf li mhijiex popolari u mhijiex kwestjoni tal-ipprezzar tal-ilma biss. Jiġifieri aħna llum il-ġurnata ħafna jgħidulek il-prezz tal-ilma fil-waqt li huwa dak kummerċjalment li jagħmel sens u jikkonforma ma' regoli tal-Unjoni Ewropea huwa baxx wisq biex nibqgħu għaddejjin qasni li ġej. Għandna mela dawn ir-realtajiet, għandna il-bottlers li jippumpjaw l-ilma minn taħt l-art b'xejn. Ġifieri, is-soft drinks li nixorbu aħna jippumpjaħ minn taħt l-art b'xejn l-ilma. Kif tmur biex titkellem u din hija ma mbagħad titfalura. Il-punt prinċipali meta niġi biex nitkellem jien għalija din a huge policy issue u li lna nitkellmu fuqha sena. Jgħidulek jekk dak ħanalqu u importaw minn barra. Għax aħna ma niġux li aħna vijabbli f'pajjiżna jekk tiċċarġjawna għal dak l-ilma. Qed nitfa'
l-issues differenti, l-pressjoni differenti. Mela, titkellem fuq il-direttiva tan-nitrati. Direttiva tan-nitrati li hija waħda mill-iktar kwistjonijiet taħraq il ħadd ma jitkellem dwarha minn ġdid. Li fil-verità meta titkellem mal-esperti jgħidulek aħna l-bidja f'pajjiżna mhijiex feasible. All right, ġifieri iskoraġġixxi lill-bdiewa milli ikomplu jaħdmu l-art. Issa immaġini jekk tiskoraġġixxi l-bidwi milli jkompli jaħdem l-art, qed tgħid lill-iżviluppatur idħol u ibni fuq għax ħadd tiġi art abbandunata. Imma l-esperti jiġu jgħidu b'argumenti sodi tekniċissimi jgħidulek inti qed toqtol lilek innifsek bil-bidja għax meta inti titfa' il-kimika u dan kollu qed noqtlu lill-pajjiż. Għandna l-kwistjoni tal-iskart mill-qasam tal-bidja. Aħna sallum il-ġurnata narmuh fid-dranaġġ inkissru sistema sħiħa. Qegħdin naħdmu bħalissa biex jkollna sistema ta' tisfija għal dan kollu. Miljuni kbar. Dan huma issues fil-fema tiegħi. Ġifieri jien napprezza lil kull min jitkellem fuq l-issues li għandhom xaqsmu mal-art, mal-infurzar u ma dan kollu. Imma fil-fema tiegħi we might be missing the woods for the trees. Li hemm issues ferm iktar pressanti li meta ħaniġu assi winno żewġ ġenerazzjonijiet down the line, this will be the real issue. Li pajjiżna mhux ħajbqalu qatra ilma oħra xjuża. Vera, u napprezza li tajt elenku ta' daw l-affarijiet li jibqgħu daqsxejn għaliex mhumiex daqshekk ħott tal-news jibqgħu ma jiġux diskussi. Però hemm differenza u għalhekk naħseb jiena mingħajr ma kif taqbad tajt ma nafas wisq fuq u dal-punt naħseb li għamel sew li jafas fuq l-użu tal-art tad-dokument, x'in ir-raġuni? Li fuq in-nitrati, fuq il-pricing tal-ilma, fuq ħafna mill-loqsma li qajjimt, hemm l-Unjoni Ewropea qiegħda seqer fuq pajjiżna. Fejn jidħol l-użu tal-art, l-Unjoni Ewropea hija dgħajfa ħafna. U l-użu tal-art fl-aħħar mill-aħħar imma in the long term issarraf fi problemi ta' arja x'jekk inti tagħti permess ta' bini dak ħajġib il-karozzi jżidu l-problemi tal-arja. Jekk inti tajt permess ta' bini dak ifisser li l-ilma ma jidħolx fil-pjanu jġib problemi ta' ilma. Jekk tajt permess ta' whatever. Jiġifieri l-użu tal-art mhuwiex regolat mill-Unjoni Ewropea, qiegħed fidejna u by the time li joħloq il-problemi ikun tard wisq biex insolvuhom. U għalhekk naħseb li fl-aħħar kien hemm bżonn li awtorità barra mill-Unjoni Ewropea għax f'dal-qasam l-Unjoni Ewropea dgħajfa tajt xi ħaġa. Però konxa mill-ħin u konxa mill-fatt li nixtieq ukoll li l-pubbliku jitkellem għax in-nies ma ġewx hawnhekk biex jisimgħu biss u plassa minn nies fawdex ukoll. U allura ħanaqbes kontra qalbi is-suġġett għalissa jekk jibqanna l-ħin wara nibqgħu niddiskutuh tal-liġi u ta' kif issir il-liġi u l-bżonn ta' studju biex issir il-liġi għax naħseb dak huwa xi ħaġa li hija pjuttost ovvja. U ħammur għal punt numru 11 li huwa punt li jaħraq ħafna. Huwa punt li jaħraq kemm għall-politiku u kemm għall-pubbliku. Dal-punt jgħid hekk. Kultant il-politiċi jinsew li jekk hemm eluf ta' elf ruħ iħabbat il-ħin kollu l-bib tal-partit idejjaqhom bit-talbit tagħhom hemm ukoll 400,000 li ma jagħmlux hekk. Nappellaw lil partiti politiċi biex ma jagħmlux wedit qabel l-elezzjoni kemm sigriti u anke fil-programm li jirreferu għal xi proġett partikolari u jinvolvu l-użu tal-art, għax wedit ta' dat tip jgħid id-dokument iżommu ostaġġ il-ġid komuni, mhumiex differenti minn finanzjament dirett tal-partit politiċi. Il-partiti u din hija sejħa għandhom jagħmluha ċara daqs il-kristall li dawk li ħabtulhom il-bib li l-ambjent u l-patrimonju tal-pajjiż mhux għall-bejħ. Din hija erja oħra li forsi tistgħu issejħu d-dokument naïv, forsi tistgħu anke tgħidu lill-Papa huwa naïv u jiena naqbatit il-Papa u nkun naïv miegħu ma jimpurtax, però nistgħu nagħmlu mezz illi dal-wedit għalmenu b'mod sfaċċat ma jibqgħux isiru. Jew jekk isiru b'mod sfaċċat proset isiru bl-iskrutinju tal-pubbliku? Yes. Saħħa nerġa' nitkellem jien nemmen illi jekk isiru wedit bħal dawn għandhom jisiru fil-pubbliku biex ikunu skrutinizzati. Jien jbeżżani sitwazzjoni fejn ma tgħid xejn. Jiġifieri if anything,
Imma jekk ikun hemm xi impenn tagħmlu fil-pubbliku ħalli n-nies mbagħad jiġġudikaw jekk iridux jew le li timxi ma' dak l-impenn. It-tieni net għalhekk daħħalna liġi tal-finanzjament tal-partiti mill-ewwel ta' Jannar li ġej għandna liġi tal-finanzjament tal-partiti illi ħadku qiegħda għall-ewwel darba iżżomm sewwa ir-riedni ta' kull partit politiku u tittieħed fil-kuntest li daħħalna wkoll il-liġijiet li permezz tagħhom neħħejna il-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni politika u il-liġi tal-whistleblower, tal-protezzjoni tal-whistleblower. Xi kultant nisimgħu xi ħaġa bħal din iva li jiddispjaċini imma ħana jiddi ta' malajr. Li tagħti tqawwilek qalbek bħala semmih li ma tkunx tekniku fis-suġġett pereżempju tal-liġi tal-finanzjament. Ġifieri mhux kull ma nisimgħu aħna nippruvaw niskorjaw gowl kontra l-istat jew kontra l-politiku, meta l-politiku jiġi lura u jgħidlek xi ħaġa li tqawwilek qalbek dik hija gowl għal kulħadd. Ġifieri Nixtieq ngħid xi ħaġa fuq il-kwistjoni tal-wedit. Huwa veru illi l-politiku ssir pressjoni enormi fuqu f'terminu ta' wedit qabel l-elezzjoni. Pressjoni enormi, u inti fil-li bejn trid il-vot ta' dak li jkunu allura tittajtlu iva. U bejn trid tgħidlu le għax tħossa kontra l-kuxjenza tiegħek jew kontra l-policy dikjarata tal-parti tiegħek. Jien fuq bażi personali nistqar magħkom li fortunatament sissa l-esperjenza tiegħi ma tantx poġġitni f'dik is-sitwazzjoni antipatika għaliex s'issa qed kont fil-Parlament Ewropew fejn mhix kwistjoni toqgħod wieħed in-nies biex tiġi elett. Però huwa test li rrid ngħaddi minnu wkoll. Però jiddispjaċini ngħid illi Prim Ministru huwa pjuttost evidenti illi jien tagħmilt wedit qabel l-aħħar elezzjoni illi ma kinux biss dawk fil-programm elettorali, brackets, anki dawk minn tixqiegħed twettaq smajna tal-hearing, imma dawk li ma kinux fil-programm elettorali u dan mhux qed jgħidu Simon Busuttil, qed tgħidu Marlene Farrugia kontinwament. Dawn huma għalhekk huma ħżiena l-obbligi li tħalt fihom qabel l-elezzjoni qed tgħidhomlok persuna mill-partit tiegħek stess. Ħażin illi tidħol f'dawn it-tip ta' obbligi. Kulħadd jagħmilha? Iva, kulħadd jagħmilha huwa ħażin. Jiena t-test tiegħi se jiġi wkoll nittama li ngħaddi minn dak it-test, però inti fejljajt minn dak it-test fil-fema tiegħi Prim Ministru. U hija iva, pereżempju tal-Kafe Premier, inti ammettejt li ltqajt miegħu qabel ara x'kombinazzjoni. Iltaqa' miegħu qabel l-elezzjoni. Jala il-bib ġurnata qabel l-elezzjoni, ma reġax fetaħ il-Kafe Premier. Wara l-elezzjoni. Le, mhux qed nikdeb. Inti ammettejt li ltqajt miegħu, permettili waħda, Prim Ministru sa wieġeb. Inti ammettejt li ltqajt miegħu qabel l-elezzjoni. Għala il-bib ġurnata qabel l-elezzjoni ġenerali. Ma reġax fetaħ. Ma reġax fetaħ, right? Taħt il-Partit Nazzjonalista maħax 4 miljoni. Maħax 4 miljoni ta' tini ċans, Prim Ministru. Bir-rispett kullu lejkom it-tnejn naħseb ħadd ma daqshekk jinteressa eżatt x'kien. Le, imma il-kwistjoni tal-wedit qabel l-elezzjoni huma Min ma rridx inkun disrispettu. qed tistaqsina ma Mari, qed tistaqsina Ħarsu l-qudiem lura. tal-wedit. Qudiem mhux jista' jkun. Irridu nħarsu l-qoddim. Però llum il-Prim Ministru hija Prim Ministru, bir-rispett kollu. Irridu naraw x'wietu. Illum jien jiġu, u għanistaqsi il-Prim Ministru la qegħdin fid-diskussjoni, jiġu nies u jgħidulna lilna il-Gvern qed jgħidilna tkellmunix fuq art ODZ u permessi, isimgħu di, tkellmunix fuq permessi ODZ sa l-elezzjoni. Ġifieri jekk terġa' titla' inti Prim Ministru tibda tagħti bla doċċ permessi fl-ODZ. Ma tant, daqs kemm irrispettajt tal-liġi Prim Ministru. Jiena nistiednek, tiklirja, nistied għalhekk qed ngħidha quddiemek jien ma ngħidlekx affarijiet minn wara darek, ngħidhomlok wiċċek. Nistiednek illum li n-nies isserħilhom rashom illi inti m'intix qiegħed tgħid lin-nies isma' jien tkellimnix fuq permessi ODZ sakemm tgħaddi l-elezzjoni, għaliex jekk qed tagħmel hekk dawk huma wedit assolutament skandalużi. Qed narawek Sandro Ketkuti qudiemna dan l-aħħar qal il-partiti huma qishom ħanut għalija. Hekk ġejt rappurtat għall-inqas. Jien ma toġobnix li xi ħadd jgħid li il-partit li jiena qed immexxi huwa qisu ħanut.
ma toġobni xejn. Itka Koparju, Jekk sissa Karmel, nixtieq għal-inqas kontribut żgħir fil-politika nagħtih billi ma tibqax hekk għaliex ħanuta li qed timplika li jiena għall-bejn. Jiena my soul is not for sale. Mela, biex nieħdu fuq il-kelma tiegħek. Aħna bħala Alternativa Demokratika qatt ma minna ftehim sigrit ma' ħadd qabel l-elezzjoni. Lesti intom tagħmlu commitment xi ma tagħmlux? Iva, lest. Fil-fatt kellna talbiet anke qabel l-aħħar elezzjoni għax jiena kont involut qabel l-aħħar elezzjoni u rrifjutajna li nagħmluh. Nittamma li xaħat qed jirrekordja il-meeting. Xtieq li ma nibdewx nitkellmu fuq l-affarijiet Tiġi rekordat. politiċi, nixtieq nerġa' mur fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-użu tal-art. Jiena x'sar qabel elezzjoni u wara l-elezzjoni ma nafx, imma li ma nistax nifhem huwa kif sar dokument fuq Tall Buildings Policy u wara li sar id-dokument u għadda daħlu it-torrijiet tal-imrieħel. Kif sar da? Jew se nagħmlu dokument li se ngħidu li se nagħmlu tall buildings b'dawn l-4, 5, 6 postijiet. Jew maħniex. Plus, it-tall buildings hija ħaġa għandha effett enormi fuq l-ambjent. Għandek skavar enormi, għandek użu ta' fossil fuels enormi biex tibni u tagħmel dak il-konkrit u għandek running costs enormi biex ikollok dawk il-2316 ma nafx kemm erbotorijiet li mrieħel. Jiġifieri x'inhu l-effett ambjentali ta' daw it-torrijiet tal-imrieħel li issa din application stage meta laqqas kienu imdaħlin fit-tall building policy, jiġifieri dal-pajjiż laqqas jaf x'se jkollu qudiem wiċċu letteralment quddiem fin-nofs ta' pajjiżna nħarsu kulħadd lejhom. Kollu ma trid tiddeċiedi xi trid. Dal-pajjiż in-nies ridu jgħixu. Okay? Mela, irridu nagħmlu tliet affarijiet fil-fema tiegħi. Nużaw il-bini li hemm vojt u dan huwa l-ewwel gvern li qed jagħti indikazzjoni illi ħajibda jintaxxa l-bini vojt u ħanibdew b'dak kummerċjali. Dik hija waħda mill-ikbar shifts in policy li qatt kien hemm dan il-pajjiż u qegħdin nagħtu dak is-sinjal biex inkunu nistgħu ngħidu lin-nies qed jħallu l-bini vojt u qed nibdew b'dak kummerċjali għax hemm impatt ukoll soċjali jekk immorru fuq dak residenzjali għalhekk qed nifoka fuq dak kummerċjali illi jekk if you're not getting your act together ħatibda tħallas it-taxxa waħda. Tnejn billi naraw x'ħanamlu mill-użu tal-art li hija eżistenti. Issa jekk il-popolazzjoni kif hija l-indikazzjoni ħadd kompli tiżdied jew ħammorru iktar fil-għoli, mhux qed ngħid torrijiet mhux New York, ma jew ħammorru aktar fil-għoli u għalhekk hemm ċertu obbligazzjonijiet fosthom li jkollok mhux binja ħdem binja ma jrid ikun hemm 4 toroq, jew ħajkun hemm dejjem iktar pressjoni fuq art hija vojta. Jien nippreferi issa x'naħseb jien u kulħadd jista' jiġġudikani fuq dak li naħseb. Jien nippreferi li jkollna aktar għoli milli li jkollna sprawling fiktar art li hija verġni. It-tielet ħaġa, ħriġna policy li ġejna kritikati fuqha ukoll. Jien għalija mhix kwistjoni li nibnu post u li nħallu post ieħor vojt. Hija l-kwistjoni li l-post li qegħdin nibnu hemm bżonn pulmuni fejn qegħdin nibnu wkoll. Il-kwistjoni ta' 30 metru. Il-fatt li llum min għandu proprjetà bil-policy li ħriġna dan l-aħħar id-DC15 fil-verità jista' jibni ferm inqas minnha biex għaliex irid jħalli inti mhux gallinar ħden gallinar, imma jrid jkollok aktar spazju. Jien naħseb dak huma id-diskussjonijiet il-kbar li rridu nimxu lejhom. Jiena nixtieq ngħid l-ewwel vera diffiċli ssib vuċi hawnhekk. Hekk qed inħossni bħalissa u fil-fatt għamilna studju wkoll li iż-żgħażagħ u anke l-adulti qed isibuha diffiċli ħafna jsibu vuċi. Il-prinċipi huma li l-art hija sagrosanta. U diżett ma tistax tibni. Aħna nixtieq nkunu nafu meta ħadd ispiċċa din il-battibek politiku nħoss li speċi l-art hija ta' kulħadd. Jew ta' ħadd, ta' min hi l-art. L-effett fuq l-ambjent u n-nies. Jiġifieri meta aħna nieħdu deċiżjoni, l-effett negattiv mhux biss fuq l-ambjent, imma anke fuq il-mentalità tan-nies. Qed nagħmlu studji bħalissa li qed juru lin-nies qed isiru li jekk dak qed jagħmel li jrid, jien għalfejn ma rridx ma nistax nagħmel li jrid ukoll. Jekk dak qed jibni post b'mod illegali. Jiena mhux ukoll nista' nagħmel hekk
il-mentalità tan-nies qed naffettwaw ukoll mhux qed nagħmlu biss ħsara ambjentali. Jiena ħadd pjaċir nisma' li hemm ċans li forsi ma naf fil-ħolm. Ftehim għandi jkun l-Urugwaj inti battili marillum. L-Urugwaj għamlu bħalma kontu ħatamlu intom li ftehmu biex inaqsu problemi ambjentali billi ftehmu bejnietom il-partiti politiċi. Sewa, ġifieri ma nafx għalfejn din hija possibilità, naħseb wieħed mill-unika metodi biex forsi nsolvu problemi bħal huma il-boat houses huwa li intkom tiftehmu bejnietkom. Ma naħsibx li hemm mod ieħor. Il-imriħel ta' tawes, l-opening statements tal-isped jgħidu li għanna bizzejiet bini li m'għandniex għalfej konna bżon tall buildings solution. Jena nifhem li jekk edin nużaw il-brownfield sites kollha ta' Malta, brownfield sites ġifiri postijiet mitluqin f'development zones li irridu nħarsu ġo fuq soluzzjonijiet oħra, imma għanna ħafna brownfield sites, għanna postijiet bħal Birkirkara, ġibt ritratti, Birkirkara jekk tgħaddi minn ġo fiha, għandek postijiet djar wieħed wara l-ieħor for sale. Għanna zvotament tal-villaġġi, għanna iktar minn 40,000 vacant buildings, naf li kien hemm kwestjoni fit-2013 fuq kemm hemm vacant buildings, imma tgħidlix li mid-2000 vacant buildings li hemm Birkirkara huma villeġġatura, għax ma nasibx li n-nies imorru Birkirkara l-villeġġatura. Jiġifieri building stock exists. We do not need to exploit ODZ and we do not need to exploit l-arja li għandna f'nofs ta' pajjiżna biex nibnu torrijiet kullimkien. Plus, it-torrijiet, għax it's a cart before the horse, in-nies kif se jaslu għalihom? One of the items on this list is mobility. We are creating a huge need for people to get to the center of Imrieħel. Imma kif se jaslu ġol Imrieħel fejn daw l-uffiċini kollha, we're not talking about it. In-nies il-speċjalisti li ġabu l-Fastens Business Park tkellmu u naħseb tkellmu mal-gvern fuq kif se naslu biex ikonna pjan ta' mobility li għall-inqas in-nies jistgħu jaslu l-Imrieħel. Tajjeb li niftħu ftit il-diskussjoni għal ħafna nies għaw baħar tajdej. Kulħadd naħseb huwa ġust li jitkellmu wkoll. Nibdew bil-Professor Asha għax l-ewwel wieħed li rajt. Mbagħad naħseb Grazzi ħafna. U importanti li nisimgħu il-sinjuri politiċi u l-NGOs ġifieri, imma for goodness sake, mhux biss, għaliex dawn l-affarijiet inna nismawhom fuq il-gazzetti, fil-parlament, eċetera, ma naħsibx li daw is-sinjuri għandhom ħafna bżonn iktar exposure. Jiena sinċerament l-opinjoni personali tiegħi. Jiena naħseb li mhux tajjeb li il-konferenza nqasmet fit-tnejn fis-sens li għadha nitkellmu fuq il-Knisja u llum nitkellmu fuq the rest. Jiena naħseb li l-Knisja jekk għandha vuċi morali tittamlu u l-ewwel nies il-vuċi morali jiġi bir-rispett u bl-esperjenza, mhux għax inti l-Knisja. It-tieni nies il-rispett morali jiġi mill-azzjoni, mill-eżempju. U f'kull ħaġa li tkellimna fuqha, anki sempliċiment il-voti. Tgħid il-Knisja m'għandix voti, għandha, għax meta tibda titkellem ma' ċerti kappellani jgħidulek Alla ħares ma nagħmilx dik il-qampjena Alla ħares ma nagħmilx dak il-bdamask għax ma jiġunix in-nies. Jiġifieri noqogħdu attenti, mhux qed ngħid, le. Jiġifieri noqogħdu attenti. Il-problema mhijiex tal-laburisti u nazzjonalisti, il-problema hija tal-kultura Maltija li wkoll tbati minna l-Knisja u qed tintuża mill-Knisja, sfortunatament inħoss jiena ma ħallija. Jiġifieri tajjeb li nwaħdu il-Knisja, għax il-Knisja bħala Kummissjoni Ambjent tista' tagħmel ħafna ġid lill-kultura Maltija u tagħmlu bil-eżempju. U għadha ma nkunx nista' nattendi, jekk joġobkom ma nafx forsi Mario Kamenzulli jgħidli li out of point, jew whoever. Qed nitkellmu fuq il-klima. Laudato si jekk hemm xi ħaġa importanti hija l-klima. Il-Knisja lesta li fuq il-klima tajt pereżempju l-footprint tagħha ħadd naqsu b'20% sal-year 2020. Nixtieq li l-Kummissjoni Ambjent taħdem għal xi ħaġa bħal din. Bekk il-Knisja qed turi isma' sur Prim Ministru, sur kap tal-Oppożizzjoni, sur NGOs, ara jien, mhux nipritka biss, grazzi.
Yep. Lena, Mek, please. Xawlet, qed jinsima. Okay. John Paul Kawki, minnaħa tal-NGO se nitkellem jiena tista' tgħid. Nixtieq insemmi fuq 3 punti. L-ewwel nett li Laudato Si oġobni ħafna bħala dokument għax qaqqad flimkien mhux biss l-aspett ambjentali jisu aħna apparti minn natura, u li aħna parti minn natura huwa ħafna fuq ġustizzja soċjali u fuq dal-punt nixtieq ngħid. Inħoss li anke meta niddibattu bejnietna hawnhekk dejjem nitkellmu fuq l-ekonomija jisa l-aktar ħaġa importanti u mbagħad l-oħrajn nikkompromettu ruħna. Ma jistax nibqgħu nqisu l-ekonomija bħala dik li qiegħda fuq l-affarijiet l-oħra li huma s-soċjetà u l-ambjent. Il-ġnus Magħquda stess tgħid li żvilupp sostenibbli għandu jżomm it-tlieta li huma fuq kolonni ugwali. Kemm ħandumu nibqgħu nitkellmu fuq il-ġnus Magħquda x'tgħid u x'ma tgħidx u mbagħad fil-verità nibqgħu nqisu l-ekonomija fuq kollox. Nisimgħu aħna wkoll fil-pubbliku bħala ċittadin argumenti bħal imma dik l-alqa tipproduċi ċertu crops 20 euros a square meter. Hekk ħan nivvalutaw għal-art. M'għandix valur intrinsiku aktar mill-valur ekonomiku suġġettiv li nixu fih. Nixtieq ukoll nitkellem fuq il-kompromess. Dejjem nitkellmu fuq iva nagħmlu hekk imma għandna nagħmlu kompromess hawnhekk. Irrispettiv ta' lim partit u lim amministrazzjoni, dejjem il-kompromess huwa illi kull ġenerazzjoni dejjem nibqgħu nitilfu. Nitilfu l-art, nitilfu n-natura, nitilfu l-patrimonju tagħna, ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni. Kemm ħandumu sejrin hekk? Il-kompromess mhuwiex kompromess, l-unika ħaġa li tiġi komprometta hija l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja tagħna. U hawnhekk twassani għal punt ieħor li jiena personalment weġġani ħafna. Inħoss li hemm ħafna element ta' tista' tgħid feudaliżmu tal-pajjiż u ħanidu b'dan il-mod. Ħansemmi l-każ ta' Żunqor li kont involut fih jiena. Jiena niġi miż-Żunqor u meta hemmhekk rajt il-mod kif l-art jisna isni li nibnu hemmhekk, anke jekk hija art u diżett ħafna minnha. Morna u tkellimna fuq l-art hemmhekk tiswa ftit u l-bdiewa. In-nies li l-hom hemm jaħdmu l-ġenerazzjonijiet tista' tkun l-art tal-qbiela ma jinteressanix. Hemm in-nies qed iġibu lejxin tagħhom b'mod rispettuż ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni. Bħala ċittadin f'Marsa Skala, inni 7 snin nixba nara il-ġerma, all right? Bħala post abbandonat, hemmhekk u ngħidu iva ma dak tal-privat, all right, ma l-privat sakrosant. Ma nistgħux immissu. Ma l-bdew ngħidulhom iva nresqulkom l-għaliq nagħtukom x'imkien ieħor. Dan huwa rispett li għandna lejn in-nies fis-soċjetà tagħna. U dan mistoqsijiet jiena nibqa' nsaqsihom. Għax proġett wara proġett. Issa tinsemmu l-motor race track, vera, espressjoni kull mi, imma fejn nibduh dan. U l-bdiewa se ngħidulhom ukoll hemmhekk għal-skopi tal-ekonomija. Iva, dejjem l-ekonomija. U aħna s-siniklu mbagħad nispiċċaw il-konkrit u s-siment aħna dak nixtieq. Mbagħad Astrid. Kif? Eżatt sejjer, għax ħan nitkellem. Għajtkellem Sandro. ċajta miegħek. Le, m'għandix dub. Le, imma ara l-ewwel nies Dr. Bozottil, dik il-metafora tal-ħwienet kienet metafora, ma kienx xi ħaġa li jiġifieri u barra minn hekk kif imni fil-verità il-partiti issa nkunu saqajna mal-art meta tiġi l-elezzjoni kulħadd jagħmel shopping list ma tispiċċa qatt. Okay? Kemm wieħed u kemm l-ieħor. U n-nies jivvotaw x'jaqbel lilhom issa għalulek jiġifieri il-ġurnalisti, it's an offensive truth. Jiġifieri whether you like it or not. In-nies jagħmlu li jaqbel lilhom. Jiġifieri din hija l-verità. Apparti minn hekk jiġifieri nitkellmu naqra fuq l-art u fuq l-ambjent. Jiena ma nistax nifhem. Għaliex hija ħasra qegħdin nitfixklu fil-ġid. Għaliex kemm ekonomikament u kemm ambjentalment qegħdin naqblu illi ma rridux nibnu art fiż-żona barra mill-iżvilupp. U hemm qbil fuq għadi. U se nibqgħu nużawha bħala aġenda u aġenda politika and whatever. Dan, ħanajdlek dan il-gvern, aqta din il-biċċa xogħol tal-AUM, tal-Università li kien hemm kontroversi u kien hemm kompromessi ma tħolx fiha. Imma mill-komplament, fl-ODZ ħadd mu qed jibni, anzi mhux tal-liek, tal-li saret ODZ policy. Biex dak l-abbuż li rajna da snin li għaddew, għarru kaza ta' abbuż, morru għaraw l-abbuż li hemm fl-ODZ. Saret ODZ policy li l-lum laqqas tista' tiċċaqlaq.
Illum jekk tixtri farm disused, ikollu 2000 metru kwadru bini, maħmuċ pesta u mitluq. Ma tistax twaqqaw u tagħmel xi ħaġa minn floku da, titirriduċija għal 200 metru kwadru. U l-kumplament imur għall-agrikoltura. Barra minn hekk, fiż-żona tal-iżvilupp, jiġifieri rridu naqblu mbagħad illi fejn għandek il-building zones. Ma jistax ikun ikollok plot il-bambin biss jaf għax da mhux id-developer biss għandu plot, jista' jkun bniedem illi xtara b'sagrifiċċji kbar plot bil-permess. U jkun xtraħ €250,000 ta' biex ċajta, xtajdlu ma tibnieħx da. Jekk kienu huwa bil-permess, mela qegħdin naqblu li barra bil-permess. Dr. Bozotti qegħdin naqblu barra bil-permess mhux hemm kompromiss, hemm konsensus li ma rridux nibnu. U ma jidhirlix li mħarex l-ebda permess fl-ODZ. U mbagħad għandek oħra, illum naqset il-footprint tal-building zones. Iġifieri illum bil-policy ta' DC 2015 kif qal tajjeb il-Prim Ministru, issa aħna ma naqblux mal-gvern hawnhekk għax waġġajna aħna. Ħankun onest magħkom, però tifhem tal-awtorità għax għandu raġun il-Prim Ministru fejn jgħidlek isma' qabel konna bniedem ikollu terraced house u fuq il-bitħa tiegħu jibnu 6 solari. U kulħadd iħares għal fuq il-bitħa tiegħu. Jiġi għandek monstru warajk. Fil-verità, illum bil-policy l-ġdida li ġiet approvata ħbib tiegħi xahar ilu biex noqogħdu attenti. Kull imkien jista' jinbena biss 30 metru font. Jiġifieri jekk qabel kellek plot ta' 200 piet u stajt tibni 6 bedrooms u stajt tagħmel l-ikbar games room ma tistax iżjed issa. Tittamel 30 u l-kumplament titħalli ġnien. U mhux hekk biss talli taħt dak il-ġnien laqqas iħalluna. Niskavaw u nagħmlu basement u nittoppjaw bil-ħamrija. Jiġifieri laqqas taħt dak il-ġnien ma nistgħu nibnu u laqqas taħt il-front garden issa ma nistgħu nibnu. Jiġifieri jekk qabel il-front garden konna nagħmluh madum bil-policy l-ġdida jrid jiġi ħamrija. Andrew. Skuża. Sorry, għana xi ħaġa malaj. Jekk tista' żomma fil-kuntest tal-awtotossi u ma nidħlux fil-punt. Il-punt huwa li qegħdin nitfixklu, qegħdin nargumentaw. Meta qegħdin naqblu, ma nistax nifhem għadin. Mela sewwa qed naqblu. Għaliex fl-awdizet qegħdin naqblu illi mu qed isir xejn. U naqset il-footprint. Naqset il-footprint, sorry, imma naqset illum jekk qabel kellem, u tqul li għandi raġun, meta trid u x'ħin trid nagħmellek l-exercise jiena. Jekk qabel kien hemm 10,000 metru u issa nitkellmu fuq it-tall building, qabel ma kellniex policy tat-tall building u rajna torrijiet u rajna kif sar dak it-tall. Kieku dan kien television konna vera U le ma li razza jew ġejt hawnhekk provanatik. Da mhux television, jien żommu daqsxejn. Iwa, jiena qiegħed waħdi hawn. Okej, illi qed nipprova nfiem għal min vera ġenwin irid jifhem. Ħadd ma jiġġieled. Le mhux ħadd ma jiġġieled. Jiena m'iniex niġġieled, jiena qed nargumenta illi aħna mhux tal-li qed niċċu għal ċapolati, tal-li għandi membri jien tilfu flus kbar daqqa ta' policy bħalissa. Nisimgħu il-Astrid, please. Aħna ġejna disrispettati diġà darba fil-claims tal-rationalization. U issa qegħdin inkomplu nisimgħu argumenti li jinsultaw l-intelligenza tal-poplu. Għax il-pubbliku illum il-ġurnata sar sofistikat, speċjalment u jieħu interess kbir fl-affarijiet tal-iżvilupp. Li għadna qegħdin nisimgħu argumenti li huma assolutament skaduti tal-1980s li aħjar nibnu il-fuq milli nibnu il-barra, dawk huma argumenti assolutament skaduti. Għax, l-ewwel ħaġa, m'hemmx din il-pressjoni tal-popolazzjoni. Skont il-NSO Statistics, il-popolazzjoni waslet dal-waqt waslet għal plateau u wara il-2025 tibda ftit tinżel. Issa, il-FAR policy, kif interpretajnija għaw Malta, l-ibnija ta' taħt fuq, ġdi kienet għal social housing, aħna ġibnija għal luxury housing. Voldiri, li nibnu daw it-torrijiet, mux biex nieħdu l-excess population li verament għandhom bżon il-kopji żgħar.
Aħna meta saqsejna il-MEPA jekk għandhomx bżonn verament ta' uffiċini kif kienu jgħidulna qabel għax irridu niġbdu il-ditti il-financial companies għax għandna bżonn uffiċini. Il-MEPA stess tajdlek li bil-permessi li diġà ħarġu, per eżempju tal-Metropolis, hemm biżejjed commercial space għal-domanda kollha attwali għalulna il-klim we certainly don't have people queuing at the door for office space. Voldiri, għaliex edin nippjanaw daw it-tall buildings, specialment insaqsi, għaliex il-MEPA għamlet studju serju ħafna minn wieħed espert, ġabet espert tal-tall buildings fit-2010 u dal-espert li ikkonkluda li għaw Malta bħalissa l-għamem domanda u laqqas hemm il-mentalità li nużaw it-tall buildings kif suppost maħniex kulturalment adattati għal tall buildings, dal-rapport laqqas intwera il-min ħa id-deċiżjoni. Il-Prim Ministru, jekk joġbok, isma di, min ħa id-deċiżjoni fuq it-tall buildings laqqas kien jaf bl-esistenza ta' dal-rapport tal-expert. Vodiri laqqas kellhom id-deċenza jadduhom, aħna kellna nadduhom meta kien tar twist. Jena di inħossa skandlu flus inħela u policies li mumiex assolutament u ma damaging għal Malta u għal suppost edin nidru ta' sbieħ fuq il-climate change, ħafna klim sbieħ fuq il-climate change u ma nirrikonoxxux li il-UNESCO Sustainability Committee għada is-sena l-oħra ħarġet konklużjoni li tall buildings huma assolutament innemiċi għal climate change għax jikkawżaw joħolqu il-urban heat canyons. Thank you. Qabel ma nieħu żewġ l-aħħar kummenti mbagħad nerġgħu nieħdu rond oħra, li nixtieq ngħid huwa li d-dokument isemmi u jagħmilha ċara li jixtieq li jkun hemm studju li it-terms of reference ġifieri mill-bidu net ikun maqbul li jkun maħdum b'mod trasparenti. Ir-riżultati tiegħu isiru magħrufa u aġġornati dwar appuntu din li xul qed nitkellmu id-domanda għal iktar bini. Issa, dawn l-istudju jżiru minn żmien għal żmien, imma jekk ma jsirux b'mod illi anke terms of reference, anke min se jagħmilhom ikun maqbul u jkollu l-fiduċja ta' kulħadd, allura meta jkollna d-dokument fl-aħħar nispiċċaw huma tittara min għamlu u għaliex għalek u għaliex ikkonkludu hekk. Allura naħseb jien li d-dokument jagħmel rikjesta tajba u raġunata li meta jsir studju ta' dat tip li huwa importanti ħafna meta inti għandek dak in-numru ta' djar vojta u meta inti tgħid li forsi għandna bżonn nitilgħu il fuq mhux inwessaw ħadd ieħor qed jgħid li għandna bżonn nitwessaw laqas nitilgħu il fuq. Allura il-mistoqsija hija x'għandna bżonn eżatt u biex tirrispondija taqbad tagħmel studju. L-istudju jkun l-opinjoni tal-Prim Ministru, laqqas tal-kap tal-Oppożizzjoni u laqqas ta' xi NGO, tkun opinjoni li hija rispettata. Infatti, id-dokument jgħid ukoll u jiena hemmhekk ukoll għajt skantata kif inhu daqshekk ċaru tont. Dan il-pajjiż huwa żgħar wisq biex il-gvern ma jagħtix każ ta' persuni li għandhom talent u jissimpatizzaw mal-partit oppost. U din tiġri. U naħseb li hija wasal iż-żmien ukoll li ngħidu hemm ċertu pool tar-riżorsa u Malta. M'hawnx daqshekk nies. Ħarsu lej il-futbol biex inħarsu f'xi ħaġa li forsi inqas kontroversjali hawnhekk għax toħroġ f'xi każin ħafna iktar kontroversjali. Ma nistgħux aħna noqogħdu ngħidu għax dak il-plejer jivvota l-Labour jew dak jivvota n-nazzjonalisti ma rridux fit-tim. Jiġifieri l-istess ħaġa fl-istudji ambjentali qed jaqbel miegħi Sandro u naħseb li għandha tiġi dokumentata li Sandro qabel miegħi fuq xi ħaġa. Alfred. Grazzi, Madam Chair. Nixtieq nagħmel xi punti fuq l-enċiklika, ħankellem mod ġenerali. L-enċiklika Papa jistaqsi żewġ mistoqsijiet. Waħda minnhom hija x'qegħdin nagħmlu hawn mhux hawn jiġifieri fuq il-pjaneta tagħna fid-dar tagħna. X'qegħdin nagħmlu hawn. U t-tieni mistoqsija li jistaqsi hija x'aħna lesti li nħallu lil dawk li ġejjin warajna minn din id-dar tagħna. Għalija di l-enċiklika Laudato Si hija kostituzzjoni għall-umanità illi jekk wieħed isom f'moħħu
il-ħajja tal-umanità kif tista' tiġi nfassla illi fija ikun hemm involuti kemm l-aspett kummerċjali, kemm l-aspett soċjali u kif ukoll l-aspett ekoloġiku, l-ambjent. Infatti, nad il-verità xukjat kemm kebruħi meta kont naqra l-enċiklika, l-Papa jgħid li l-kummerċ huwa vokazzjoni. Imma ma ħallix hemmhekk. Vokazzjoni jgħid li permezz tal-kummerċ qed jgħin lin-nies. U hija sostenibbli diku. Il-kummerċ qed jgħin in-nies li jgħixu dil-ħajja tagħhom fuq l-art fuq id-dar tagħna b'tali mod u manjera li huma iħossuhom parti u qed jaqsmu mir-riżorsi li qed isir fil-kummerċ li huma ta' kulħadd. U ikompli wkoll iżid, il-kummerċ ma jfissirx illi il-ftit jaħtfu u l-kumplament iħallsu il-prezz moħbi tal-kummerċ li jsir. Dan huma prinċipji illi jekk wieħed veru jixtieq illi jara l-umanità illi timxi b'mod illi mhux kif qegħdin mixin aħna kif qal il-President Hollande l-aħħar il-bniedem huwa l-akbar għadu tiegħu illi qegħdin nuru wkoll. Waħda mill-affarijiet li ddejjaqni hija ħan nitkellmu fuq Malta issa mod ġenerali u mhux mod speċifiku, illi d-deċiżjonijiet jittieħdu jekk ikunx tajjeb illi deċiżjoni hija tajba b'mod ekonomiku, b'mod finanzjarju. Ma nixtieqx insemmi eżempji għax ma nispiċċax. Nu ħafna ħin. U ma jidħolx dana id-deċiżjoni kif sa timpatta fuq is-soċjetà, kif sa timpanta fuq l-ambjent. Matul id-diskussjoni intqal illi n-nies irdu jgħixu. Veru n-nies irdu jgħixu, ma jirdux jgħixu għalissa. N-nies irdu jgħixu għal ġenerazzjoni futuri tat-tfal tagħhom u kif anka il-Papa qal għal ġenerazzjoni illi selfu għomna dawn ir-riżorsi tad-dinja fid-dar tagħna iridu jgħixu. Ma jfissirx li għandna naħtfu u nagħmlu il-ħajja tal-umanità f'periklu għalina u għal dak li ġejjin warajna. Sfortunatament, il-kelma ambjent beżza il-ċerta entitajiet soċjali madwar id-dinja kollha u anke Malta. Per eżempju, kemm entitajiet reliġjużi, kemm entitajiet kummerċjali, kemm entitajiet politiċi, kemm entitajiet legali, tbeżza. Għaliex hemm dal-kunċett li jaħsbu li jekk titkellem fuq ambjent u nagħmlu l-ambjent aħjar. Allura din issa tkun impatt negattiv fuq is-sistema kummerċjali tal-pajjiż. Mentri din iċ-ċerta biża' hija illi hija qed tkompli tiggrava s-sitwazzjoni soċjali, is-sitwazzjoni ambjentali u qed tikkontribwixxi iktar għal faqar kif min jaqra l-enċiklika tal-Papa jista' jifhem u jara bl-eżempji li jagħtu. Anka fil-diskors li qalu il-ċat mill-panel qal hemm enfasi żejda fuq l-art għaw Malta. Għaliex hemm enfasi żejda fuq l-art? Dawl net l-art tagħna hija żgħira, il-popolazzjoni hija kbira. U meta wieħed iqis li l-ambjent fil-ispjegazzjoni totali tiegħu wiesa, l-ambjent huwa format mill-ħajja dawk l-ispeċi mill-inqas nemusa sal-ikbar ma nafx li vantaġġ m'għandniex hawnhekk imma żomm. Inkluż il-bniedem, tigri għandna, ma tigri qasuma indiġeni ġifieri dawk ħloqna problema aħna billi qegħdin hawnhekk. U deċiżjonijiet ukoll jew nuqqas ta' deċiżjonijiet ta' entitajiet li suppost solvewhom qabel ġew dawn. L-ambjent huwa il-ħajja u l-affarijiet fiżiċi bħall-art, il-klima, l-art, il-klima, l-ilma. Issa, aħna għandna l-art u l-art, il-maniġġar tal-art qed joħloq dal-problemi ambjentali soċjali. Per eżempju, il-Prim-Ministru semma l-ilma. Il-problema tal-ilma li għandna Malta huwa imħabba nuqqas ta' maniġġar professjonali tal-art illi kkawżat il-problema tal-ilma. Illi kellna nġibu 57 miljun mill-Ewropa biex nagħmluh il-baħar u mit-metru il-bot nerġgħu ntellagħ. Flok intefqu biex ġie maħżun. Bdiet, imma seba' kont ta' ħaġa bl-Ingliż li kont ċensurat. Mhux għax bl-Ingliż għax qed iddum ħafna jekk ma jimportax. Għawon kan nisaw da xieċtiqu jitkelmu. Nistennewna fuq l-Skype. Il-biodiversità u kol sejra l-ura mħabba il-mizm maniġġar tal-art. Minflok qegħdin nirranġaw u nsaħħuha, qed nonfqu flus pubbliċi biex nġibu affarijiet inkomplu narruha. Jiġri, il-fragmentazzjoni li teżisti f'dal-pajjiż qed toħloq problemi soċjali u ambjentali illi minn ġurnata l-oħra qed jikbru u sintendi l-entitajiet illi hemm
governativi li suppost jaraw li daw ma jsirux. Jekk wieħed iqis ir-rapport li qed jipproduċi uffiċjalment u jippreżentaw anke lill-gvern, tara l-faqar u kif qed nitbedu mill-maniġġar professjonali ta' pajjiż illi kif qal il-Prim Ministru fi żmien ġenerazzjoni oħra ħajkonna nħallsu prezz qares ta' deċiżjoni politiki biex qed naħtallu. Għandna 5 minutes. 5 minutes nixtieq naqsamhom ma' Miżim maniġġar pajjiż. Grazzi. X'tippreferi nikkonkludu tiċċaqlaq jew tiċċaqlaq u nikkonkludu? Tixtieq il-mikrofon li tajt xi ħaġa ta' konklużjoni jew tista' titlaq? Grazzi tal-preżenza tiegħek. Anzi bqajt ħafna. Thank you. Grazzi tal-attendenza u l-partiċipazzjoni. Mela. Issa, għanna il-Prof. Brigulio, għanna għawdex, ħaniħdu għawdex l-ewwel anka raġunijiet tekniċi, u mbagħad il-Prof. Brigulio, mbagħad is-Sinjura temmek. Tajjeb, mbagħad nibdew naħsbu biex nagħmlu l-kummenti ta' konklużjoni. U nwiegħed illi dawk li ma tantx tkellmu ħajitkellmu issa. Dispjaċini tan-nuqqas ta' ugwaljanza fid-distribuzzjoni ta' ħin. Mela, salmilkom, isni Big Brother warajkom. Laqat il-fatt illi il-diskussjoni kienet monopolizzata ħafna u hija prevedibli wkoll dwar il-politika dwar l-użu tal-art. Huwa suġġett illi ovvjament jirrikjeda ħafna diskussjoni u żgur li mhux ħajġi eżawrit il-lejla. Biss jiena naħseb laqatnu wkoll il-fatt illi il-panel fl-ebda ħin ħadd mill-panel ma għamel l-inqas aċċenn għal kwistjoni tat-tibdil fil-klima. U jiena naħseb, b'rispett kollu lejn kulħadd, illi din hija l-issue l-iktar importanti, l-iktar urġenti illi għandha kemm is-soċjetà Maltija kif ukoll kulħadd fid-dar komuni. Il-konferenza illi hemm bħalissa ssir bħalissa Pariġi, għall-ewwel darba qed ninnutaw illi l-mexxejja kważi kollha qegħdin jiddiskutu b'ċertu urġenza. U l-urġenza mhijiex xi ħaġa li qiegħda tkun esaġerata. Qegħdin f'sitwazzjoni dis-sena hija l-ewwel sena fejn il-medja tat-temperatura ħad tkun iktar minn 1 degree milli kienet fl-era preindustrijali. Issa suppost it-targetu illi ma jiġix maqbus it-2 degrees. Imma l-probabilità hi illi qegħdin nirriskjaw illi ħad tkun 3-4 degrees. U hemm dak li x-xjenzati jibżgħu l-possibilità ta' runaway effects billi il-glaciers jibdew jinħallu, mhux qed jibdew qegħdin jinħallu, il-livell tal-ilma tal-baħar jola, u di ħajkollha impatt kbir fuq kulħadd, anke fuqna. Ġiet narawha pereżempju Kalifornja bil-nixfa kbira li għandhom, hemm 1200 km² illi qegħdin iċedu 2 pulziri fix-xahar. Biħsara enormi fuq l-infrastruttura u b'konsegwenzi ekonomiċi enormi. Hemm min anki jipotizza li l-gwerra ċivili fis-Sirja, waħda mir-raġunijiet tagħha, waħda mill-kawżi tagħha, kienet in-nixfa kbira li kien hemm fis-Sirja fis-snin preċedenti, illi ġalu ħafna nies jitilqu mill-kampanja u jmorru fil-bliet u żiedu t-tensjonijiet soċjali bil-konsegwenza li faqqet il-gwerra ċivili. Dan kollu jiena il-diskussjoni dwar l-użu tal-proprjetà huwa importantissimu. Imma naħseb li llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn it-tibdil fil-klima hija l-issue prinċipali u anki aħna Malta, veru aħna żgħar, imma aħna l-livell ta' ekonomiku tagħna jirrikjedi li anki aħna nġorru r-responsabbiltajiet tagħna. U
U responsabiltajiet mhux biss irid iġorrhom il-gvern u l-istat, irid iġorrhom kull ċittadin. Kull ċittadin jista' jara kif jagħmel biex inaqqas il-carbon footprint tiegħu billi pereżempju jekk jista' juża bass u ma jisax il-karozza tiegħu, illi juża materjal illi inqas iżomm iktar il-frisk u naħseb illi l-Perit Spiteri Steins tista' tgħidilna xi ħaġa f'dan rigward, juża iktar il-frisk naturali tad-dar u ma jkollokx bżonn ta' air conditioning u ta' heaters biex issaħħan jew biex tkessaħ. Konxa mill-fatt li nħtaw forsi minn tixtarhom imma jibdew jilbsu jitilqgħu. Nixtieq konkludu jekk ma jibqa' bħala organizzazzjoni illi għandha firxa kapillari fuq it-territorju kollu. Qiegħda ferm pożizzjoni tajba illi tinkoraġġixxi liċ-ċittadini illi jieħdu il-promozzjoni tal-ambjent f'idejhom. Mhix kwistjoni biss illi nistennew lill gvern jew l-istat jew lill-politiċi jagħmluha, imma ċ-ċittadin ukoll għandu din responsabilità ħalli iħares id-dar komuni. Ringrazzjak ħafna, naħseb illi d-dokument u nieħu dan l-ispunt mhux biex naqtalek imma biex nerġa' ndur lejn l-udjenza. Jagħmilha ċara ħafna li hemm rwoli għaċ-ċittadin illi faċli jikkontribwixxi fihom. Forsi fl-ippjanar tal-art diffiċli għaċ-ċittadin, però f'dak li hu pereżempju l-użu ta' karozza huwa post fejn il-ċittadin għandu ħafna saħħa. Jekk darbiva u darba le ma tużax karozza jonqos it-traffiku bin-nofs. Daqsekki, sempliċi daqshekk. Jitkellem ukoll dwar l-istorbju, r-rispett li titgħallem tħobb lin-natura illi tirrifletti fuq l-azzjonijiet ta' konsum u ta' skart u ta' ħela tiegħek. Id-dokument jagħti idejat vera ċari ta' fejn wieħed jista' jasal u ngħidwa kif inhi jekk wieħed irid jagħmel differenza f'ħajtu bħala ċittadin, tant hemm fejn wieħed jista' jibda illi m'għandux bżonn ikun id-dokument illi jgħidu, ma xi kultant sabiħ illi wieħed jiġi mfakkar fiha. Għandna mill-inqas 3 kummenti li se jkunu konċiżi mill-art, Jien nixtieq nitkellem fuq xi ħaġa differenti issa. Nixtieq nitkellem fuq xi ħaġa li semma l-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof li hija isbuħija. Il-problema tal-bini mhijiex biss illi qed jakkupa l-art, imma fil-proċess tal-bini sena sħiħa naraw biċ-ċittadini flok bibien. Scaffolding kollha msaddin. Ta' kuljum, biċ-ċittarċara timqattajn. F'nofs ta' slima, f'nofs il-belt kollhom kien. Daw l-iżviluppaturi, kontratturi biex jiffrankaw ftit euros ikerħu raħal sħiħ. U da mhux bini wieħed hemm da jkun hemm xi 30-50 bini. Biċ-ċittarċara timqattajn. Flok parking jagħmlu jekk sa toilet waslu biex jagħmlu flok parking. Toilet ta' ċeramika mhux toilet. Ħantawal ħafna. Iżbuħija tal-ambjent hija importanti ħafna. U issemmit mill-Arċisqof, importanti ħafna. Aħna s-siġar barra li tuna s-servizz li tuna huma sbieħ. U qatt inħallu 50 kontrattur. Ikerħulna r-raħal tagħna, ikerħulna r-bit tagħna. U da kollu wkoll ma rridx ngħid bil-permess tal-politiċi, imma bajn waħda magħluqa il għaliex dawn l-abbużi flok naqsu qatt jiżdiedu. Kull jum qatt narawhom, il-bieraħ fit-Times rajna gżira mimlija trab il għaliex kontrattur ma ħax il-passi li kienu meħtieġa. U allura nixtieq ninsisti fuq l-aspett ta' sbuħija tal-ambjent. Ħafna, grazzi. Is-Sinjura Mek fit-tarf u mbagħad John. Dom il-mikrofon iktar viċin ħan nismaw. L-enċiklika tefet ħafna awareness fuq l-ambjent u kienet pass pozittiv minnaħa tal-Knisja. Anka fil-bidu tal-diskussjoni ħadd pjaċir nara anka l-kappijiet kemm Dr. Simon u l-Prim Ministru li qablu fuq dawn l-issues, ġifieri jiena nħossi li kamon ejja ninsew il-passat, imma ċertu affarijiet ma jistax ikun hemm kompromessi. Fuq din tal-ODZ, per eżempju, l-art tal-ODZ, m'għandux ikun hemm kompromessi, mhux għax jien iktar b'saħħti għax jiena kontrattur u jiena minix tajjeb, kulħadd jista' jagħmel li jrid. L-ODZ huwa ta' kulħadd huwa tiegħi
huwa ta' tfal tagħna, huma tal-ulied futuri tagħna. Ġifrek se nibqgħu sejrin hekk, allura nispiċċaw kulħadd jagħmel li jrid. Ħaf xi ħaġa li vera tweġġani f'dan il-pajjiż hija pereżempju l-ferita kbira tal-boat houses fejn l-ebda kap ta' political party ma stand illi ngħidu ejja neħu imma baqgħu il-boat houses ta' San Tomas pereżempju jiena minn Marsa Scala għext ħajti hemmhekk tajjeb u rajt id-differenza llum il-ġurnata jien nibża nitwerwer immur San Tomas bix-xenti tawn li saret ħadd ma sa u plasek tajnihom id-dawlu l-ilma u jagħmlu li jridu. Jien ma nersaqx iktar lejn dak il-post. Għaliex ħadd ma ħastent u ngħidu ejja nneħħuhom. U meta niġi biex nispjega anke l-itfal jiena għallima. Jiena kif jiena xi dritt għandi għax jiena powerful u għax jiena strong u għax jiena violenti qbad poġġejt il-bandira tiegħi fuq dik il-biċċart u dik il-biċċart saret tiegħi. Jiena nħoss li din hija vera ferita kbira li ħadd ma ħastent u kaxkarhom kollha. Il-boat houses inħoss mhux tal-lijek tal-li tajnihom il-permessi. Il-marelli jiena qed nirranġa dar li hija heritage ta' Malta u teġ biċċa xogħol bil-mepa kollox skont il-liġi mxejn kemm tawna iħtaqal. U kollox skont il-liġi mbagħad immur jiġi xi ħadd li għax huwa b'saħħtu u tefa' l-bandiera u dik li biċċar saret tiegħi. Jiena inħoss li huwa prinċipju. Il-prinċipju m'hemmx kompromessi. Jiena miż-żewġa jew jiena rrid nibqa' xebba. Naħseb li anke l-Papa jaqbel ma ċertu prinċipju huma dawk li huma. Dik xi ħaġa li xtaqt ngħid. Tu il-bini li se jsir issa ovvjament inna nafu tal-Università ta' Marsa Scala. Issa ODZ hija ta' kulħadd, mela nista' nilab biha kif irrid jiena. Inħoss li tfal tagħna x'sejrtu. Is-supply huwa dak li hu tal-ambjent, il-land hija dik li hi. Kieku nistgħu naħseb nippruvaw nibnu anke fil-baħar issa, tengod immanna dik il-biċċa bajja ħaw Marsa Scala li ma nistgħux nibnu fiha, tengod, jekk ma nispiċċawx anke nagħtu l-permessi fiha. Inħoss li huwa prinċipju sagrosant li kemm il-Knisja u kemm il-partiti ta' Malta għandhom jiddeċidu u ħadd pjaċir onestament li nara qbil bejn Simon u Joseph Muscat li naqblu fuq ċertu issues. L-aħħar punt li nixtieq ngħid huwa illi anke pereżempju il-Ġerma, għax il-Ġerma saret għajsor Marsa Scala, qedtilkom jiena ngħix hemmhekk u nimxi u rajt anke tibdil kbir Marsa Scala, anke kif qed jinbnew il-ħin kollu f'teħdej xulxin bini tila. Fejn hu l-ODZ? Kważi ftit se jispiċċa għax kull dar tmisma oħra. Għadda pitada tfal tagħna Malta se tispiċċa kollha bini. Thank you very much. Grazzi. Nieħdu lil John Beyer, actually Dr. John Beyer issa. Dan se jkun l-aħħar kumment mill-flor u mbagħad se nieħdu il-kummenti ta' konklużjoni. Niġbed l-attenzjoni għal-liġi illi ġiet diskussa fil-Parlament u ġiet approvata fit-tieni qari. Jiena naħseb hija liġi żbaljata, kieku kelli nagħmel summary tagħha hija liġi li tagħti poteri lill-Ministru u tikkonċentra il-poter fidejn numru żgħar ta' nies. Kienet saret konsultazzjoni pubblika, jien kont ikkummentajt, kienu għamlu kummenti tajbin ħafna il-Kummissjoni tal-Knisja u koll din l-Art Ħelwa. Naħseb nemmen illi din il-liġi se jkollha impatt enormi ħafna iktar mill-li qatt nistgħu nimmaġinaw. Ġifieri jekk aħna niġu f'sitwazzjoni ħansemmi pereżempju historic area, se kollok ċerti applikazzjonijiet, vera li qabel il-2013 il-sistema ta' pjanar kienet ristrettiva żejjed, Missa morna l-estrem liħor. Se jkollok numru kbir ta' applikazzjonijiet, forsi relattivament żgħar, ikunu dubjużi, ikun hemm l-intervent politiku u l-permessi jibdew ħarġin. L-effett kumulattiv ta' dawk il-permessi se jkun enormi. Jifieri nixtieq illi bħala NGOs u bħala pubbliku ġenerali ikun aware u anke l-gvern jerġa' jaħsibha sew se noħolqu problemi kbar.
Nixtieq jaqra dwar dan il-punti fid-dokument il-proposta numru 9, 12, 15 u 17 jitkellmu speċifikament dwar il-liġi l-ġdida u biex intikom dewqa ta' tip ta' diskors li jsir f'dawn il-proposti, per eżempju l-15 tajt il-viżjoni u jagħmluha fi quotes tidher li qed tkun iddettata minn interessi egoistiċi ta' ftit nies li qed jinfluwenzaw policies ta' pjanar b'detriment tal-ġid komuni. Huwa redikolu li permezz ta' policy l-ġdida li suppost irregola l-iżvilupp barra żoni, eċetera, eċetera. So d-dokument huwa qawwi pjuttost ħafna f'dak li qed tgħid inti. Il-problema li tant kellna ftit ħin u tant xtaqt li indaħlu kummenti oħrajn ftit lilin minn dan, plus li għadhom kemm għaddew maratona mill-Parlament u ma xtaqx nerġa' niftilhom ferita fuq il-panel illi iddeċidejt illi dak inħalli ħad-dokument. Bis-sissa wasanna biex nagħlqu il-diskussjoni, nitlobkom titkellmu f'liema ordni tixtiequ li titkellmu m'hemmx għalfejn straight line, però għandna bżonn il-mikrofon. Hawnhekk, please. Min jixtieq imur l-ewwel? Nirrispondi l-Sinjura Ellis minn Għawdex li tkellem fuq il-partiċipazzjoni ta' ċittadin. Document F huwa dokument li nħareġ ma nafx flima sena minn għalija fil-2009 li jitkellem fuq l-insulation u l-building qualities biex binja tista tkun mibnija aħjar. The single skin with plasterwork, according to document F, is sufficient. Jien għamilt l-istudji tiegħi, jekk ma jkollokx 75 mm insulation fuq il-bejt, m'għandekx insulation surata nies. Jiġifieri jien għandi talba il-minu inkarigat tal-MRA li joħorġu studji surata nies fuq insulation ta' binjiet, għax jekk inti għandek insulation minn tixa tuża l-enerġija biex issaħħan u tkessa. Jiġifieri għandek direct effect upon the environmental effect. My second point is about local planning policies. Hawnhekk fid-dokument jgħid li jridu jużaw l-imħuħ tajbin ta' pajjiżna. Jiena nħoss li wasalna f'punt li l-MEPA mhix kapaċi u laqqas għandha l-manpower li tagħmel il-detailed development plans li għandna bżonn biex nagħmlu rehabilitazzjoni tal-brownfield sites. Pietà qed tajjat biex xi ħadd crying out loud, ħanajda bl-Ingliż, for somebody to study that entire area and come up with a rehabilitation master plan. MEPA m'għandix il-kapaċità u l-studenti tal-ippjanar fil-Faculty ta' Built Environment mhumiex qegħdin jieħdu il-kors tal-ippjanar għax m'għandhomx impjiegi fejn jmorru, għandhom biss il-MEPA. Għandna bżonn ikonna ambjent professjonali bħal m'għandhom pajjiżi l-oħra li il-regulatory body encourages private processes of local planning at a professional level, not at a political level. Il-politikant mhux planning professional. It-tielet punt biex nirrispondi bl-istatistika il-Sur Ketkuti, between the 4th of November and the 4th of December kien hemm 125 applications ODZ. Ma nafx men, f'sena se jkollna 1500 applications ODZ. L-stores wara li inħareġ il-liġi ta' Rural Policy Guidelines minn 10 square meters li kienet strict qabel, issa qegħdin inkunu tal-50, 60, 70 square meters u qegħdin isiru dwellings, tista' tmorru tara tal-imġarixini, minn store saret residenza, minn reservoir saret swimming pool u inata dawl u ilma. Jiġifieri qed issir. Min flok qegħdin nipproteġġu l-ODZ, jiena ħadd qata il-bir illum. Nixtieq niċċara l-punt li hawnhekk mhux qed issir speċi ta' conversation li kull ħaġa li jiena hawnhekk nieħdu risposta u risposta mill-udjenza x'inkella mhux se nagħlqu. Ħalli tajt li għandha tajt. Mbagħad wara jkun hemm reception u nistgħu niddiskutu f'diskussjoni. Ta' Disemba ħareġ applikazzjoni demolition of existing 45 apartments. Il-Ramla Bay Hotel is going to triple in size. Nixtieq inkun naf kemm hemm metri kwadri ODZ at a seashore level, jiġifieri postijiet fejn immorru aħna l-Maltin biex ikonna ftit
peace and relaxation li se jirġa imur għal kostruzzjoni, more concrete jungle. My love, so you talk about transparency. Naqbel mal-Dr. Beyer, għanna bżon checks and balances, din l-art ħelwa għamilna konna isna l-Mini Attorney General's Office, naraw kull liġi għamilna xi 30 options for changing the current demerger, ma nafx sallum kem minn daw is-suġġerizzjonijiet ħasaru liġi, imma hemm nuqqas kbir ta' trasparenza. Nibdew bil-American University, Zone or Point ħadd ma jaf kif x'inhuma ir-relation the terms of agreement, immur għal so-called study of alternative sites ta' Zone or Point li kienet ma kienitx studju professjonali u nagħlaq billi ngħid li għandna bżonn kif qed jgħid dokument rapporti mill-Ombudsman biex jkollna proċess serju. Min jixtieq imur? Meta kelli iktar xahar f'rasi, kont ħafna. Xi 16. Ilu ftit. Kont niġbed ir-ritratti tal-annimali Maltin. U bħalissa tinħares lej wieħed mill-affarijiet li kont għamiltien, kont bali għamiltien. U daw l-affarijiet għandi 3 tfal illum. X'se jaraw minnhom? X'se jaraw it-tfal tiegħi? Jiena nħossni li morna l-baħar. Skużi l-espressjoni Maltija. Hemm valur fil-biodiversità u Malta, qasbis semmejniha kważi fil-panel. Hemm valur fil-biodiversità qiegħda fil-punt 6 minn għalija. Ma semmitx il-biodiversità. It-tigri li mhux indiġeni qed insemmu issa. M'għandniex qabru, m'għandniex biex nkunu, m'għandniex biex niftaħru Malta, żgur li għandna. Imma ħafna nies ma japprezzawx. Ma napprezzawx. Għanna ħafna x'napprezzaw, imma tfal tiegħi probabbli mhux jaraw xejn u tfal tagħhom ħajaraw ħafna inqas, PlayStation ħajaraw probabbli, fuq it-television ikun jista' jaraw l-annimali. Għaliex? U dira ġejja mit-teħid tal-art l-aktar, mit-teħid tal-art, li ħin kollu nieħdu l-art. Fejn hum riservi naturali? Fejn qegħdin? Ma nistax nifhem fejn qegħdin, jien immur riservi naturali, imma ma nafx nara. Jiġifieri jiena li ngħidu dan li l-biodiversità għandha valur qawwi ħafna, ma napprezzawx, tagħti ħafna servizzi. Tnadda fl-arja għandha wkoll relazzjoni ma' tibdil fil-klima, aktar ma ta' siġar, aktar ħajspiċċa carbon dioxide fl-arja, għax huma jassorbu l-carbon dioxide, nafforestaw iva. Ix-xarja għandna valura liħ, nagħtu valura x-xarja u Malta il-gerig jew hija art abbandonata. Ix-xari art abbandonata jħarsu leha blatu ftit ħaxix. Issa ħafna minn dak il-ħaxix ħażin, għax hekk isejħulu, ħaxix ħażin, orkidi li ma jeżistum kien Malta biss. Min japprezzhom daw? Għalfej wasalna fli wasalna, ma nafx. Forsi l-unika valur li qed nagħtu bħalissa huwa l-flus. U forsi hemm bżonn nibda nagħtu valur affarijiet oħrajn. L-Onorevoli Brinkat? Kif joġobkom? Osservazzjonijiet fil-qosor. Fost il-punti li tqajmu kien hemm xi konflitt qawwi bejn l-ekonomija u bejn l-ambjent. Jien naħseb that is an old hat policy. Wieħed mill-aqwa studji li sar dal-aħħar ma sarx mill-ambjentalisti u kien dwar l-ambjent u kien dwar il-klima. Jirreferu għalih bħala il-Calderon Report, li kien ex-president tal-Messiku, u n-nies li kitbuh kienu kollha jew gvernaturi ta' Banek Ċentrali, jew Ministru tal-Finanzi, jew Ministru tal-Ekonomija. U kollha ħarġu b'konklużjoni waħda. Ma kienx hemm Ministru tal-Ambjent involut. Illi jekk l-ekonomija u l-ambjent jissaħħu tnejn f'daqqa, tkun a win-win situation għal żewġ setturi infushom. U di rabtu wkoll anke mal-iżviluppi fil-klima. Intqal hawnhekk illi fuq klima qed niffokaw fuq skala internazzjonali imma ma qed nagħmlu xejn fuq skala lokali. Mhux biex inkun apologetiku, imma naħseb illi din hija konklużjoni żbaljata għaliex min jara x'qed isir. Illi wara li l-gvern preċedenti u għamel tajjeb kien għamel pjan ta' adattazzjoni u anki pjan ta' mitigazzjoni dwar il-klima li sfortunatament ma kienx ġi benchmarked, kellu jkun benchmarked fil-2011 ma sarx, aħna xuwa obbligu tagħna mhux b'sens ta' pika, qed nagħmlu low carbon development strategy se ninvolvu l-stakeholders kollha, diġà sar l-scoping element tiegħu huwa proċess li hu maħsub li jitlesta sal-tmiem ta' sena 2017.
Għaliex fih se jkun qed jindirizza l-adaptation u l-mitigation tal-klima f'kuntest purament lokali u jkun qiegħed jikkonsulta l-stakeholders kollha f'diversi proċessi ta' dan l-iżvilupp. Nasib xaġa li jaqblu miegħi n-nies preżenti hawnhekk qed nara wieħed partikolari ngħid għall-Pol għax ġieli kellna skambju fuq dan. Jiena la naqbel ma' min ikun spekulattiv l-iżvilupp. U laqqas ma naqbel ma' huwa fundamentalista li pretendi l-iżvilupp kollu għandu jaqaf. Jien naqbel ma' min jargumenta illi kull żvilupp għandu jkun żvilupp sostenibbli. U implicitly, meta tajtek inti qed taċċetta li għandu jkun hemm l-iżvilupp. U is-sustainable development innifsu dan huwa l-bażi tiegħu. U naħseb li forsi ma ħarġ daqshekk ċar illum, u hawnhekk konna qed nagħmlu disrispett mhux lejn nfusna, imma lejn il-qdusija tiegħu il-Papa hija. Illi il-Papa id-dokument tiegħu l-istess kif għamel id-dokument ta' Sustainable Development li ġie adottat mill-Ġnus Magħquda, l-ambjent kien one of 4 pillars. Il-pillars l-oħrajn kienu id-dimensjoni soċjali, id-dimensjoni ekonomika u in more recent years id-dimensjoni kulturali. Il-Papa faswa dawn l-affarijiet ħafna. U l-Papa faswa xi ħaġa ma tantx trattani għallum. U kont nistenna li nqajmuha, nibda minn stess. L-inugwalenza soċjali. Għax hekk inti se jkollok żvilupp ekonomiku li joħloq iktar inġustizzji soċjali u diżugwalenza soċjali, dak huwa regress u mhuwiex progress. U il-Papa jena laqatni xi ħaġa partikolari. Il-Papa semma xi ħaġa llum sfortunatament ma semmitx. Il-Papa saħansitra daħal li lin mill-morali, li lin mill-inputs xjentifiċi li kellu, daħal anki f'kunċett li ħafna Maltin għadna bdejniex niddiskutu ħsew l-ekonomija ċirkolari. L-ekonomija ċirkolari kif jafa ħafna, propju jumejn ilu il-Kummissjoni Ewropea ħarġet il-pożizzjoni tagħha dwarha. Kellim ġurnalist, mhux se nsemmih bismu, għalli nixtieq nikteb fuq dan is-suġġett imma għalli eżattament naqas naf x'inhi. U din hemmhekk hija responsabilità tagħna l-koll. Politiċi, media, anke Knisja, illi din għandna nfissura tajjeb ħafna kulħadd, għaliex permezz tagħha dawk ir-risorsi li qabel konna narmu, issa rridu nużawhom aħjar għax ir-risorsi huma xi ħaġa rridu nużu. U rridu nneħħu din l-idea li r-risorsi tagħna ma biss il-baħar u ma biss ix-xemx. L-aħħar konklużjoni tiegħi hija din. Issemmit l-enforcement u nifhem is-sentiment ta' nies preżenti. Jien nemmen illi iktar milli tgħaddi l-enforcement dirett għandu l-ewwel nett ikun hemm compliance u għandu jkun hemm control. U għandu jkun hemm anki implementation ta' liġijiet preżenti. Għaliex qed ngħid hekk? Billi kollok liġi inti fejn mhux tintaxxa, timmulta l xi ħadd 100 euro jekk ikser il-liġi. U mbagħad tgħid li ħanżid għall-pena li ħanamena 1000 euro. Hekk di ma tiġix infurzata, tista' ma tagħmel xejn. U għalhekk jien ngħid illi di tapplika mhux biss għal fejn jidħol l-enforcement, għal fejn jidħol it-twetti anke tal-liġijiet li għandna fil-pajjiż. Jien nemmen ħafna mill-liġijiet li għandna fil-pajjiż frankament huma tajbin. Ikollhom bżonn fit-tweaking, l-importanti sa qed imur lil mill-enforcement, l-implementation hawnhekk għandna responsabilità uħtija il-kol kemm aħna, soqgħod ngħid il-gvern ta' qabel u l-gvern tal-lum. Hekk aħna ma nimplementawx il-liġijiet li għandna llum, inutli nqogħdu nippjanaw biex nagħmlu liġijiet li jibqgħu sbieħ fuq il-karta. U intikom eżempju wieħed ma ma nkun partiġani u kritiku. Issemmit anki fil-dokument tal-Knisja, u għamiltu sewa semmitu. Il-noise pollution. Ta' kemm hija tissemma di, mhux qed ngħid il-gvern ta' qabel, hija tissemma ħafna. Il-noise pollution ħafna jasbu li xi ħaġa tolqod biss l-anzjani u l-morda. Forget it. Tolqod anki żgħażagħ li qed jistudjaw li effettwaw anki psikoloġikament. Aħna kellna 3 għażliet. Stajna qbadna liġi ta' gvern ta' qabel u Armenja, kienet tkun pika bla sens. Stajna qbadna minna liġi kompletament ġdida u stajna nagħmlu it-tielet option li għamilna. Ipprovajna inżewġu liġi ta' qabel ma' xi idea ġodda li kien hemm. Xorta għandna problema u se nagħmlu konsultazzjoni pubblika fuqha. Taf għaliex? Għax qed tgħidilna li kemm il-liġi ta' qabel, jiġifieri biex qed ikun partiċan. U anke l-liġi li fassanna aħna, tajbin kemm ma tajbin, si jaħlu fl-iktar ħaġa importanti. Billi hemm xi 6-7 jekk mhux iktar entitajiet differenti responsabbli għan noise pollution, se neħlu fl-implementation. Immaġina illum. U nagħlaq di, jien noqgħod San Ġiljan in the thick of it. Il-pulizija diġà overstretched commitments ta' Paċeville, jien għandi complaint. Semmuant il-pulizija li jkun għandi biġa Paċeville. Kif se jindirizza il-problema? Iċ-challenge li għandna qoddimna mhux nagħmlu liġi tajba biss, li nagħmlu liġi tista' titħaddem fil-prattika. U di se nagħmlu konsultazzjoni pubblika fil-bidu tas-sena d-dieħla, għax hekk nagħmlu di, hekk ma nagħmlux di, nistgħu ngħaddu liġi fil-Parlament, jista' jkollna l-kunsens u l-backing tal-oppożizzjoni kif kellna fuq climate change, xorta nkunu qed ngħaddu n-nies biżmien. Għalhekk jien ngħid
Ejjew niflu d-dokument tal-Papa, il-punti li tqajmu l-lum kollha validi biex ħadd jaħseb li qed ngħid kienu sekondarji u irrelevanti, imma hemm diversi aspetti oħrajn illi għandhom dimensjoni soċjali, ekonomika u anki kulturali, naħseb illi għandna l-obbligu li nħarsu lihom għaliex l-ikbar żewġ assets li kellu l-Papa fid-dokumenti għaw kienu illi diġà trattaw daw is-suġġetti papiet oħrajn, forsi mhux daqshekk fil-fond. Ma flok il-limita ruħu biss għad-dimensjoni morali, dar fuq l esperti li kien hemm fil-Ġermanja għal dik li climate change. U ma ddejja xejn illi uża bażi xjentifika li soltu tistenna mill-xjentisti u mhux minn xatt morali bħalu. Immiktar minn hekk irnexxu li mmastrija kapaċità kbira tal-Papa. Il-kapaċità tiegħu kienet riflessa fil-fatt illi rnexxielu fil-klim tiegħu mhux biss fl-enċiklika biss, illi iwiddeb il-kulħadd, imma jagħmel dan f'mod illi mhux biss ma jurda l-ħadd, imma iwassal messaġġ qawwi fl-istess ħin flok jantagonizza n-nies, he brings more people on board. U nagħti eżempju ċar, meta ltqajna bħala Ministri Ewropej tal-Ambjent mal-Papa lejliet is-Sustainable Development Conference ta' New York, l-iktar ħaġa impressjonawni kienu żewġ affarijiet. Il-Papa, l-ġudità tiegħu, u l-Ministru li kelli ħdejja, mhux se nsemmi l-pajjiż. Ministru li ma temmen f'xejn, li qalt li ma nistax bniedem bħal da, ma nħoss li qed jabbini b'sens qawwi ta' responsabilità. Meta jkollok bniedem atew li ħossu mċaqla u kommoss bi kliem tal-Papa, jien ngħid li dana juri li l-Papa huwa ta' kulħadd literalment u mhux biss il-Papa tal-Kattoliċi u l-Insara. U ningrazzjakom għal din l-istadina tal-lum. L-għonet grazzi minna ħatijaj u kol, vera kienet taħdita interessanti, immens proset anki lilek, Mari, vera meċċejta tajjeb, vera interessanti. Ħasra li forsi ma kienx aktar nis, srimjata din kienet, vera proset. Naqbel ma dak li għadu kif qal il-Ministru, incidentalment l-enċiklika kienet indirizzata anki għal min ma jemminx, speċifikament, dak kien punt vera interessanti u għandek raġun laħaq in-nies. Mela ħanamel ftit reazzjonijiet għax vera tqajmu punti ħanislet 5 ħankun telegrafiku. 1. Naqbel mal-Ministru mhux ambjent versus ekonomija, imma ambjent u ekonomija. Il-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni ħarġet dokument dwar l-ekonomija jismu l-ekonomija għan-nies. Għall-ewwel darba jien sodisfatt ferm illi daħħalna l-ambjent bħala parti part and parcel tal-programmazzjoni ekonomika. Jiġifieri li l-ambjent huwa favur l-ekonomija, mhux kontra l-ekonomija. Anzi, iktar ma tipproteġi l-ambjent, aktar qed issaħħaħ l-ekonomija. Però rridu insarfuha fil-prattika din il-ħaġa, din attant ukoll tal-ambjent u l-ekonomija, rridu insarfuha fil-prattika. Jien, onestament, ma naħsibx li illum qiegħda tissarra fil-prattika, Ministru. Mhuwiex konċidenza naħseb illi ħafna permessi tal-MEPA li ma kinux ħarġu qabel l-aħħar elezzjoni minħabba l-impatt ambjentali kollha ħarġu waħda wara l-oħra. Ma naħsibx li din koinċidenza, din xi ħadd irid jispjega ħili. Il-kwistjoni tal-użu tal-art, ovvja u li l-iżjed li nitkellmu fuqha, l-iktar sensittiva u kif qalet tajjeb Mari Briguglio, l-Unjoni Ewropea vera weak fuqha għax tħallija fidejn il-pajjiżi membri. Ma nara responsabilta fuqna fuq l-użu tal-art, dik ir-responsabilta qegħdin nerfa'wa tajjeb jew le. Jiena taf xi jiddispjaċini fil-politika, Ministru, għaw inti samawx il-Prim Ministru, illi mara li isu kull darba li jinbidel il-Gvern, tiknes kollox u dak li jkun jerġa' fuq kwistjoni bħall-użu tal-art. Possibbli maħniex kapaċi ngħidu ħanamlu policy li naqblu fuqha, indaħluha f'liġi u jekk jinbidel il-Gvern ma terġax tinbidel il-liġi. Marelli fuq il-MEPA kif jinbidel il-Gvern terġa' tinbidel il-liġi. Ma din x'politika hi? Jiena provajt illi nagħmlu emendi aħna ħalli naslu għal qbil, kellkom il-mandat illi taqsmu l-MEPA, fair enough, imma mbagħad meta qed liġi provajna aħna nagħmlulkom emendi ħalli għal-inqas nilħu xi tip ta' qbil. Lanqas dik ma rnexxilna għamiltu liġi, Ministru. U n-nisa timorru għal-reception minn flok ma jaqbud unek sal-aħħar. Najdu kemmu. Tu liġi illi kif għal Dr. Ebert tiċċentralizza il-poter fidejn il-Gvern minn flok ma tiddeċentralizza. 3. Għamilt offerta, mhux qed ngħid sfida lill-Prim Ministru biex naqblu fuq il-kwistjoni tal-boat houses. Il-Prim Ministru ħarab minna ma weġibniex, nispara li għas jirrifletti ftit fuqha, forsi għaw il-medja preżenti
jistaqsuh wara din il-laqgħa. X'ikun tajjeb jekk ikun hemm qbil fuq kif għandhom jiġu trattati dawn l-affarijiet li ħadd ma kellu il-kuraġġ politiku illi jitrattom. Jien offrejt għal min ma kienx hawnhekk li l-Prim Ministru jiena lest illi nissapporti għal Prim Ministru jekk huwa jieħu azzjoni. Il-Prim Ministru llum qal xi ħaġa naħseb it will hit the headlines. Qal jiena lest nagħmel taxxa fuq il-proprjetà, nimmaġina kien qed jgħid għall proprjetà vojta biex inkun fer, imma qal ukoll għamilt ta' inverted commas biex inkun eżatt. Ħannibdew b'dak kummerċjali taxxa fuq il-proprjetà. Ġifieri jekk ħanibdew wara dak kummerċjali tiġi dak residenzjali. Jien rrid nagħmilha ċara u min jaqbel ma taxxa fuq il-proprjetà residenzjali, jien fisem il-Partit Nazzjonalista ma naqbilx. Ma naqbilx għaliex aħna l-kultura tagħna hija kultura li tmur għal ownership u ma tistax kultura fejn int għandek familji jekk mhux ġenerazzjonijiet li ħadmu biex jixtru jkollhom proprjetà, il-ġenituri anzjani illi ħajjithom jaħdmu biex għandhom id-dar tagħhom, jew forsi għandhom it-tieni proprjetà għaliex le, għax għalhekk biss ħadmu, u f'daqqa waħda jiġi il-Prim Ministru Joseph Muscat u jintaxxaħilhom għax hija vojta. No way. Dik irid nagħmilha ċara, taxxa fuq il-proprjetà mhux sejrin naqblu. Ġifieri hemm affarijiet fejn qed noffri il-kunsens, hemm affarijiet oħra li ma nistax naqbel u rrid inkun ċar fuqhom ukoll. Fl-aħħar nett, il-punt li għamel il-professur Briguglio u li għamlu, sorry. Iva, kont bil-qeda ħdej. Għal jien kelli l-kuraġġ ngħid ħan nintaxxaw il-proprjetà vojta ħan nibdew. Xalfejn iġġieldu fuq għax hawn kollox rikordat. Nibdew b'dak kummerċjali. Jekk allura spjega ruħu ħażin. Il-professur Briguglio, l-aħħar punt. Isbuħija, semmiħu koll l-eċċellenza tiegħu. Fil-fatt kien immarkat diġà imma semmejtu kemm għandek raġun. Jiena naħseb illi l-problema hi li għamilna wisq il-flus l-Alla tagħna u allura qegħdin nitilfu l-importanza ta' affarijiet oħra. Waħda minnhom hija appuntu sbuħija. Si, Erika Kopardo. Sor ħafna il-punt ċentrali fl-opinjoni tiegħi tal-enċiklika huwa l-ekoloġija integrata b'mod partikolari l-enfasi fuq l-impatt soċjali ta' ħsara ambjentali. U dan huwa ċentrali u missuħ bidejna kuljum. Huwa essenzjalment l-impatt ta' il-degradazzjoni ambjentali fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna l-koll, però l-iktar fuq dawk li huma vulnerabbli. Jiena naqbel il-liġijiet fihom diversi difetti u anki li l-liġi tal-ippjanar li għadha kif ġiet approvata fiha diversi difetti. Però fl-aħħar mill-aħħar id-difett prinċipali li rridu nindirizzaw mhuwiex il-liġi, iżda lin-nies li naħtru biex jimplementawha. Għax anki b'liġijiet difettużi, jekk naħtru nies surid in-nies, nistgħu nevitaw ħafna mill-ħniżrijiet li saru fil-passat. Waħda mill-affarijiet li ħatitlaq quddiem il-Parlament ix-xahar id-dieħel hija l-abbozz ta' liġi dwar l-istandards fil-ħajja pubblika li tista' tindirizza uħud mill-affarijiet li tkellimna dwarhom illum. Però waħda mill-affarijiet nieqsa f'dan l-abbozz ta' liġi huwa in-nuqqas ta' regolamentazzjoni tal-lobbying. Il-lobbying ftit li xejn jissemma u hemm bżonn u jiena biħsiebni anki bħala Alternattiva Demokratika narġgħu nużaw l-istess channel li kellna il-ġimgħa li għaddiet biex nippreżentaw emendi biex dawn l-affarijiet ikunu indirizzati. Għax huwa importanti li l-lobbying nitfgħu id-dawl fuqu ikun iktar trasparenti kif jiġri f'diversi pajjiżi fid-dinja. M'hemm xejn ħażin li jsir il-lobbying, imma huwa importanti li l-affarijiet ma jsirux fil-kmamar magħluqin, iżda rridu nitfgħu id-dawl fuqhom biex kulħadd ikun jaf min qed jipproponi xiex u min qed jaqdi lil min fl-aħħar mill-aħħar. Huwa importanti li l-politika tkun trasparenti u li nitfgħu d-dawl qawwi fuq il-lobbying jgħin biex ċertu affarijiet ma jirrepetux ruħhom. Thank you. Naħseb li l-iktar ħaġa li forsi nista' nissuġġerixxi li din tkun kontinwazzjoni anke bħala laqgħa. Naħseb li l-Kummissjoni Diċeżjana Ambjent għandha rwol importanti ħafna li ġġib il-partit kollha flimkien u naħseb li l-proposta li kien hawn illum li forsi jkollna policies ambjentali li konsensus hija importanti ħafna. It's an opportunity li fl-opinjoni tiegħi you shouldn't miss. Ħaġa li nixtaqt inżid hija li forsi idea tajba wieħed jista' jagħmel għax issemmit li tinħoloq anki Green Code of Ethics illi kemm għall-partiti, kemm għall-Knisja, għall-NGOs infushom, etc.
Xi ħaġa li forsi ma tantx nitkellmu fuqha u jiena tweġġani ħafna hija semmi anki l-Profs Brigulio però fuq iż-żbuħija u anki l-biodiversità kif semma Mark, it-traskuraġni fil-kampanja. Nifatizzaw ħafna fuq ir-roundabouts, nifatizzaw fuq il-center strips u jkolli ngħid li xi kultant tweġġali tokornjajni bil-Malti, espressjoni tan-naħat isfel, imma meta naraw il-petunjas jiġu miżruajn fl-qel tas-sajf, pereżempju, qed ikonna koerenza bejn il-policy għal water management u l-embellishment. Tifmunix ħażin, mhix qed ngħid li m'għandux ikun hemm embellishment, imma nkunu wise, ma jkollniex tal-konflitti. U mbagħad naraw jiena pereżempju fis-sajf imur noqgħod landrijiet. Kull sena il-witt tal-fiddin jinħaraq, kull sena u qatt ma jsir xejn u l-local council qatt ma jagħmel xejn. Meta tista' tinstalla kamera u tkun taf min qed jaħarqu. Jiġifieri dawn huma affarijiet li maħniex qed nagħtu każhom, xi kultant il-kampanja vera qed nitraskurawha. U it's very painful. Jiena xtaqt nisma' pereżempju kumment ta' Lili minn hawn ġew. Ma she's the biggest stakeholder. Taħseb fuq l-ambjent kif tarah. L-aħħar ħaġa illi forsi uniqafaw hija aspett ieħor li forsi anki l-Kummissjoni tista' tmexxi. Huwa veru illi ikonna ħafna idejat tajbin fuq il-vacant properties, però nkunu realistiċi. Jekk l-NGOs u l-business community u l-Kamra tal-Periti tagħmel xi ħaġa flimkien biex ikollok a cost-effective solution, inutli noqogħdu nsemmu għax għandna id-djar vojta Birkirkara il-witt, għax ħadd ma jrid imur joqgħod Birkirkara l-witt, ħadd ma jrid joqgħod ċerta postijiet, hija dik ir-realtà. Mela x'nistgħu nagħmlu biex aħna dawn nofruhom b'xi mod li jkunu aċċettabbli, li dak li jkun jitħajjar imur hemm. Jiena l-ewwel waħda li noqgħod in an urban conservation zone u nixtieq li jkun hemm iżjed awareness u iżjed xi ħaġa tkun iżjed attrajenti li tmur toqgħod f'urban conservation zone, però jridu jkunu offruti soluzzjonijiet li jagħmlu sens għall-business, jagħmlu sens għall-individwu. Inutli noqogħdu ngħidu l-affarijiet biex imbagħad ma jkunux aċċettabbli għall-individwu. L-aħħar kumment. Jiena għandi ammirazzjoni kbira lej l-ekoskola u Paul dan jafu. Xi ħaġa li forsi tinkwetani hija il-consumerism mentality taż-żarnet. Kulħadd consumerist. Ma nqogħdux neħba wara subajja, jien l-ewwel waħda. Però naħseb li ż-żar tagħna llum saru wis iktar fukati fuq li jakkwistaw kemm jista' jkun affarijiet li inkollu ħirġin. Naħseb xi ħaġa li l-ekoskola għandha tgħallem kif tgħallem fuq ħafna aspetti oħra hija din il-mentalità. How dangerous it is u anki kemm hija soċjalment anki ineffettiva. Nirringrazzjakom tal-istedin. Grazzi, nitlobkom ftit paċenzja oħra li kull manna inqas minn 5 minuti biex nikkonkludu, mbagħad il-reward fl-aħħar ta' da kollu ħajkun ftit ikel u ftit xorb li naflju saljenti ħafna f'moħħkom bħalissa kif inhu li tqumu minn bil-qiegħda. U jiena li mpoġġi bil-qiegħda. Jiġifieri nifhimkom bil-maqlub. Jiena sa tew nofs qalu li tara għandi. Bażikament kull ma rridu ngħidu hija din. Ċertament ma kellna l-ebda ħsieb li nkunu qed nittrattaw l-enċiklika kollha. L-enċiklika kollha għandha aspetti li I would suggest li taqraw titlu fit-dettal. Waħda mill-affarijiet importanti għaliex jieħu bħala mudell il San Franġisk jibda billi jgħid l-ewwel ma trid tibda hija konverżjoni personali. U fil-fatt biex ngħinukom matul is-snin kif tafu fil-gazzetti ewlenin Maltin konna nippubblikaw aspetti differenti ta' talb. Jew Rużarju, jew pereżempju ħsibiet ar-Randan, jew pereżempju għan-Novena u dan kollu. U fuq suġġeriment li sarinna ġbarna kollox fi ktejjeb li qegħdin inbiegħu bi prezz speċjali ta' 4 euro intom ħerġin, li fih jiġbor appuntu affarijiet kemm bħala għajnuna personali fit-talb tagħna u kemm anka jekk inti qed torganizza jew adorazzjonijiet jew funzjonijiet oħra fil-knejjes u fil-gruppi biex appuntu nibdew nrawmu minn issa dispożizzjoni personali u l-għażliet personali jitlob minna l-Papa. Ma nistax minn ikkummentax żgħir fuq l-ekoskola x'kombinazzjoni llum irċevejt x'ismu li waslu li minn xi skejjel qed jattakkaw ukoll din l-idea tal-konsumerizmu. Jiġifieri mixin fuq ukoll. Ovvjament id-diskors huwa kontra the grain normali għaliex
vera hemm il-diversi pilastri, il-problema hija li ċertu pilastri nataw iktar importanza minn pilastri oħrajn. Grazzi. Grazzi, Professor Faċin, rajtu dak il-ktib u vera sorprendini u naħseb illi 4 euro jiġifieri 4 cappuccino, jekk kun ta' parti minn Malta, jekk kun ta' slima tnejn. Jibqaw numru ta' tensjonijiet li naħseb għandha jintlaqa s-suġġeriment ta' Professor Borg illi jisir follow-up għandna tensjoni dwar minn aħna dak l-egoist, dak li jfittex dejjem dak li jaqbillu jew aħna iktar kreaturi soċjali li nixtiequ l-ġid komuni, li nixtiequ l-ġejjin ikun gawdi daqsna. Il-tensjoni ta' xirridu jekkux biss flus u jobs jew inkella l-ekonomija, l-definizzjoni ħafna iktar wiesa tagħha li tfisser il-benessere, li tfisser li nħossuna kuntenti għax wara kollox il-flus għalhekk qegħdin biex iwasslu għal kuntentizza. U wkoll kif ser naslu. Jien nixtieq illi apparti il-headline li semma minn Dr. Busuttil rigward it-taxxa fuq il-proprjetà, jissemma headline ieħor u forsi qed nippuxja ftit biex ikun hawn dan il-headline imma vera nixtiequ illi l-partiti qablu li fuq ċertu affarijiet jaħsbu għalmenu biex inkun kawta li jista' jkun xi forma ta' consensus-based approach. Tajjeb? Qed nagħmilha bl-iktar wording kaut li minn qiegħed fin-negozjati jaf illi meta wieħed jaħseb li forsi jikkonsidra dik hija l-iktar mod ngħidu hekk kaut li tista' tpoġġiha. Nixtieq ukoll li tħarsu lejn il-PACs fejn il-Kummissjoni tal-Knisja għamlitilkom kaxxa fejn intom ukoll tistgħu tagħmlu commitment ta' dak li se tbidlu f'ħajjitkom u hawn min għandu iktar saħħa li jbiddel u jagħmel bidla u hawn min għandu s-saħħa li jagħmel bidla f'ħajja waħda u ħajja waħda diġà hija ħafna. Jiġifieri nistidilkom tagħmlu dan. U issa se nistieden il-Vigarju Ġenerali Padre Joe Gallia Kurmi biex jagħmel it-talba tal-ilum. Grazzi. Suppost kelli nagħmel il-kumment tal-ilu, però aħna il-Knisja suppost naqraw is-sejjali ta' żminijiet, allura ngħid biss grazzi. Grazzi lilkom proset u nkomplu naħdmu flimkien u jalla l-Kummissjoni tkun mezz kif il-ħidma ssir flimkien u twassal anki għal ċertu kunsens, speċjalment f'affarijiet li tant jortu il-ħajja tal-bniedem illum. Grazzi lilkom.